Wasalilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Antonello Bella jselmilkom u jagħtikom merħba 78 episodju mis-sensiela Botta u Risposta, programm mimli daqs fajda llum niggarantilkom għandna ħafna argumenti li diskutu qabel xejn nagħti l-ewwel qed merħba lill-mistiedna residenti tagħna illi huma Joseph Magri u Roberto De Brincat. Joseph, Roberto, qabel xejn nsellmilkom. Sellimlek Antonello, sellimlek Roberto. Sellimlek Antonello, nsellem il-ħbib tagħna u dak kollha tiseguna. Mela, mill-ewwel nibdew billi naraw nara x'temi għandna għal l-ewwel parti tal-programm għal daqstant nħalli fidejn l-announcer tagħna Lorjana Brincat biex tgħidilna tintroduċina mas-suġġetti li ħan niddiskutu llum għandna satej. Nerġgħidilkom imdin daqs fajta ibqgħu magħna għaliex għandna ħafna biex nitkellmu llum. Lorjana, fidejn. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu United ikeċċu lil Ten Hag, punti maqsuma fl-Emirates Stadium. Kenan Yildiz iħassar il-festi tal-Inter, jaslu l-ewwel telfi tal-Valletta Wattard. Mela, kif rajna ħanibdew l-ewwel parti billi nitkellmu ftit fuq il-futbol Ingliż u għal dan il-għan il-lejla għal din l-ewwel parti tal-programm għandna partitarju ta' Arsenal, il-Isaac McCarthy, u partitarju ta' Liverpool Norman Buhatra. Oriġinarjament il-pjan kien li niddiskutu Arsenal Liverpool li madalodu faqqat naħbar t-tneċċija ta' Erik Ten Hag u għandha stant ukoll ħassejt illi kelli nallaċċaf naqqat il-partijiet fl-ewwel parti. U ħalli nibda billi nuħu naqra round minant il-3 membri tal-panel biex nirredu xufti ta' tkeċċija ta' Ten Hag. Tkeċċija illi Roberto ħajkolli nibda bik jekk mela Roberto qiegħed ħana available issa. Joseph, ħalli nibda bik mela. Konna ilna ngħidu li United kellhom bżonn jibdlu l-kop, Roberto issa jidher li qiegħed magħna. Roberto, bik se nibda. Fl-aħħar dak li għamilna ġimgħa erba' ngħidu bih seħħ u Ten Hag tkeċċa. L-ewwel kummenti minn għandek Roberto, Joseph u mbagħad inkomplu b'Isaac u Magri. Jiena naħseb li nista' naqbel fl-aħħar li tkeċċa. Jiġifieri hija xi ħaġa li kienet mistennija. Naħseb is-supporters tal-United jistgħu jieħdu r-ruħ li sa fl-aħħar dal-coach tneħħa mill-kariga. Jiena fl-istess waqt x'aqna ngħaddi kumment differenti. Naħseb fl-istess waqt għal dak li ġara huwa nuqqas ta' rispett min-naħa tiegħu li baqa' jżomm postu minkejja riżultati negattivi kollha li kiseb u ovvjament ma kienx hemm alternattiva li dik li jitkeċċa. Ġifieri jiena kieku jien supporter tal-United inħossni offiż li dal-bniedem minkejja li falla mill-objettivi tiegħu minkejja li ovvjament kellu żmien kollu biex jipprepara biex il-plejers li ried. Baqa' jżomm postu minkejja l-pressure kollha li kien hemm u ovvjament għamel hekk nimmaġina jien biex ikun jista' jieħu l-flus tal-kuntratt li ġie mġedded fis-sajf li għadda. X'tarax fil-fatt jekk naraw l-akkwisti kollha li kien hemm u l-ammonti ta' flejjes li nħarbu Joseph. Volli li ma nistax ngħidu li ma nefaqx dan. Ekku fil-fatt ma laqa l-ħabib tiegħi Roberto jiena m'għandix inżid kważi xejn. L-ewwel nett naħseb għal ħadd ma kienet sorpriża dak li kienet jiġi fil-kamp ta' United kulħadd kien jaf illi dal-mument xi ħin ieħor kien ħajasal żgur, jiġifieri kieku baqa' sejjer sa staġun b'dan ir-riżultat u b'dawn il-performance negattiv minħabba tat-tim ta' United żgur li United kien ħemmel is-sitwazzjoni ħafna qar. Roberto qal ħaġa tajjeb illi kienet nuqqas ta' responsabilità min-naħa tiegħu ukoll
illi baqa' jżomm postu u kif qed tajjeb inti m'għandu l-ebda skuża għax dan ma tgħidx li s-soċjetà ta' United kienet qammila miegħu dan jekk rid il-Zirkzee ġabulu, jekk rid il-Delikt ġabulu wkoll jekk rid il-Lugarte ġabulu, jiġifieri dan bażikament taw kollox fuq platt tad-deb il-min-ried. Però naħseb Antonello kien hemm nuqqas oħra ta' responsabilità min-naħa tad-diriġenza ta' Manchester United illi ħadu d-deċiżjoni biex jitkaċċa tard wisq. Jiena għalija suppost naħseb illi din id-deċiżjoni mista ttieħdet madwar 3-4 ġimgħat ilu li rajna ħalli ħabba nuqqas ta' deċiżjoni min-naħa tas-soċjetà naħseb għar-Ruud van Nistelrooy li s'ista jidher li ħajkun il-manager interim, però qiegħed jissemma wkoll Ruben Amorim jidher li waslu viċin biex jiftehmu. Il-ħabib tagħna Isaac jista' forsi jikkonferma li jekk dan qed ngħidux Nista' minn nikkonferma wkoll hemm sorsi minn David Ornstein pereżempju li qed isemmu illi Ruben Amorim huwa l-favorit illi jieħu post Ten Hag eventwalment bħala manager ta' Manchester United għal bħalissa il-manager interim se jkun Ruud van Nistelrooy. Però Antonello ukoll li qegħdin live għal min jintervjeni biex dan kemm staġbi fihnin fuq il-kwestjoni Ten Hag se naqrawhom Joseph Iwa li ħankompli ngħidlek naħseb id-diriġenza ta' Manchester United naqset ħafna għax issa iċ-ċans naħseb li Manchester United jiksbu post fl-Ewropa huwa minimu. Issa però tajjeb illi ngħidu wkoll illi Ten Hag tinsiex li naraw naqal pożittiv kien rebaħ l-ewwel tazza United wara ħafna żmien madwar sentejn ilu. Sewwa, importanti li min jiġi coach ġifieri f'Jannar mhux ineħħel kulħadd qed nara hawnhekk il-ħabib tagħna Norman Bohaġar hemm fan tal-Liverpool meta l-Liverpool ħadu wara Klopp kulħadd ħaseb li Liverpool ħajjieħdu daqqa ta' ħarta. Però rajna il-Arne Slot illi kien kapaċi jibni fuq it-tajjeb li kien għamel Jurgen Klopp u ta' dan qegħdin naraw ir-riżultati. Jiena lija ġifieri jekk bħalissa jekk ikolli nasel l-aqwa coach l-Ingilterra huwa Arne Slot. Tajjeb wisq, mela Isaac Norman, l-ewwel kummenti tagħkom fuq l-aħbar tal-ġurnata. Mela, jiena għalija naqbel ma dak kollu li jettu. Biss, fl-opinjoni tiegħi, il-United għamlu żball kbir meta ma ħadux id-deċiżjoni li jneħħu lil Ten Hag wara l-ispiċċa l-istaġun. Ir-rebħ tal-FA Cup ħanejdu hekk salvatu, imma ma kien nebda dubju illi fl-opinjoni tiegħi, ovvjament jien m'iniex supporter tal-United imma nsegwi l-futbol Ingliż. Imma ma kien hemm nebda dubju l-affarijiet mhux se jinbidlu. Sar ħafna tibdil fil-backroom staff, naħseb forsi l-ikbar bidla li għamlu ġabu l-Van Nistelrooy Olandiż bħal Ten Hag, ex-player tal-United bħala l-assistent tiegħu, imma kien ċar mill-bidunet li l-affarijiet mhux se jingranaw definitivament. Naqbel ma dak li qal Roberto u Joseph illi kien insult minn naħa ta' Ten Hag li baqa' sissa, biss in-nuqqas l-ikbar nuqqas kien tal-United fl-opinjoni tiegħi. Id-deċiżjoni tagħhom issa ttieħdet wara l-FA Cup qalu grazzi tal-FA Cup imma bye bye. Hemm ħafna li jgħidu illi kienu għedin induru l-Ewropa biex jisibu l-manager ideali għalihom u ma sabuħx. Jista' jkun kif dejjem ngħid jiena fir-rigward tal-Liverpool x'ikun qed jiġi wara l-kwinti. Ħadd ma jkun jaf. Biss jiġi min jiġi issa bħala il-manager ġdid definitivament se jkollu għadma ferm iktar jibsa. Jiena għadni nemmen sal-lum illi għatem bid-Delta Ferguson iħares fuq il-United u sakemm jibqa' hemmhekk Ferguson, jibqa' hemmhekk fis-sens ta' jidher hemmhekk il-preżenza tiegħu hekk. Id-del tiegħu ħad tibqa' hemmhekk u jiġi min jiġi, ikun min ikun coach, tajjeb kemm hu tajjeb, b'esperjenza li għandu ħajkollu biċċa xogħol kbira ħafna. Dik l-opinjoni tiegħi jiġifieri. Isaac. Antonello, jekk ma jimpurtax, nixtieq ngħaddi. Isaac Joseph, ħalli nkunu smajna kulħadd. Isaac. Mela, basikament, ħafna jina ma li għal Norman, id-direzzjoni kellha tittieħed wara il-final tal-FA Cup, kienet basikament ġalla li bassa l-FA Cup, pero kienet xi ħaġa logħba, kif tmur il-ġimgħat, pero kull minn l-istaġun is-sena l-oħra li mhux ir-riżultati biss, hemm manka l-istajlu fil-lejl. Basikament matul
it-tmexxija kollha ta' Ten Hag qatt kienet hemm anke tara l-lok ta' dan l-istaġun. Kull darba speċjalment meta United ikunu home ma tarhomx jiddominaw, qatt ma jiddominaw, dejjem jaqgħu fihom kontattività tiżarġi li tiġihom tajba tkun logħba 50. Però they never imposed themselves on pratikament kull logħba li lagħbu dis-sena il-United ġifieri dok ta' minnu t-tort jew jiena ma nagħtikx tort lil Ten Hag fis-sensu qiegħed il-coach kien jemmen fih innifsu ma' hemmhekk so bażikament iktar nagħti t-tort lid-diriġenza tal-United u tajjeb ngħidu wkoll li d-diriġenza li hemm issa tal-United dawn mhux huma għażlu. Għandek lil Jason Wilcox u għandek il-Omar Berarda li bdew f'Lulju kienu jafu li ħajġeddulu iva ma kienu għadhom mhux hands-on hemmhekk. So niżammew il-Ten Hag dan mhux il-coach tagħhom fl-aħħar mill-aħħar. So jien sorpriż assolutament xejn li waslu għal din id-deċiżjoni. L-unika ħaġa li kont sorpriż li damu daqshekk fil-verità. Mela għandna wkoll xi messaġġi li rridu naqraw. Andrew Wade qed jgħidilna tkeċċija mistennija. Mela, tlifna wkoll il-messaġġi. Mela, tkeċċija mistennija. Sibu l-messaġġi wkoll ta' Andrew Wade li qed jgħidilna però dak huwa sinjal ta' klabb ambizzjoni. Fil-waqt li Arsenal baqgħu nizza l-coach minn suċċess dejjem qrib imma qrib ma jgħod xejn. Ten Hag rebaħ żewġ tazzi imma hemm bżonn tibdila għax dak huwa klabb b'ambizzjoni. U qed jwieġeb ukoll lil Norman fejn qallu punt tajjeb ħafna però xtaqu jagħtu ċans lill-coach taħt management ġdid. Mela, Joseph, kumment finali minn għandek jara Roberto ħalli nkunu nistgħu nagħmlu din il-parti u nibdew Arsenal Liverpool. Jiena naħseb ħaġa li nistejna nsejnmu għal punt tajjeb ħafna Norman. Ħadd ma jista' jgħid li Alex Ferguson mhux parti. Issa l-ġimgħa l-oħra l-Alex Ferguson neħħewlu xi titlu neħħew minn ambaxxatur tal-klabb. Issa sa ċertu punt mhux ħanejt li naqbel għax huwa leġenda tal-klabb end of day, però naħseb li kif qal Norman baqa' wisq jinfluwenza lit-tim ta' Manchester United. Jista' jkun li naħseb baqa' jindaħal fil-coach u li qal tajjeb normal meta Jurgen Klopp daħal ma' Liverpool għallhom hawnhekk irrid immexxi u he was his own man. Jiena naħseb illi jekk jiġi min jiġi u jkun ma kien ma limitim ikun f'dal-każ ma' Manchester United ħajkollu l-intħil f'dal-każ minħa ta' Sir Alex Ferguson nemmen illi kull coach li jiġi ħajibqa' jagħmel il-frejjeġ. Jiena nemmen il-United mhumiex l-artim, nemmen li għandhom materjal biex jilagħbu, nemmen li hemm players anke b'esperjenza fl-Ewropa, nemmen illi il-flus li ntefqu fi players ta' kwalità, però naħseb jekk ħajibqa' jkun hemm ħafna bsat infirot nemmen li jiġi min jiġi coach United mhux ħajimxu l qudiem. Ħan semmi punt kjoġbu. Hija fil-qosor Ara kemm kellhom managers il-United minn meta talaq Ferguson. Jiena hija l-aqwa manager li kellhom kien Mourinho. Tħobbu jew tabodu, Mourinho għandu l-karizma, Mourinho għandu l-esperjenza li jirbaħ Premier League ġol Ingilterra, he knows what it means li tirbaħ League fl-Ingilterra, biex ma rebħux il-League taħt Mourinho ħajdumu ħafna biex jirbħu League fl-Ingilterra, fil-United. L-aħħar punt tal-aħħar jidejn insegwi l-futbol l-Ingilterra minn 1969, ili supporter tal-Liverpool minn 1970. Il-United għaddejn mill-istess ċiklu li għaddew minnu il-Liverpool meta spiċċa Dalglish fin-91 u krolla kollox. U telaw il-United. Jiddejjem ngħid, il-United għamlu 20 sena jiġru wara d-del tagħna fis-70s u l-80s u aħna għamilna 20 sena niġru wara d-del tagħhom. U għaddejjin mill-istess ċiklu tagħna. U ngħid għax hekk nibda ma naqafx. Mela, Roberto, l-aħħar sentenza minn naħa tiegħek fuq dan is-suġġett? Jiena fimni naħseb il-United issa jridu jagħmlu l-homework bil-aqal. Ovvjament hija deċiżjoni
li d-darba ma jistgħux ifallu għax klabb bħal Bristol United naħseb ma jxaqlux li jkun fl-istat li jinsab bħalissa. Jien ma naqbilx li hemm intħil minnaħa ta' Ferguson, naħseb aktar id-del ta' Ferguson li jista' jaffettwa u jitfa' pressure żejda fuq min ikun manager tal-United. Ġifieri da ma nix insemmu fuq Ten Hag biss, qed insemmu fuq ammont ta' managers kollha b'fama internazzjonali li matul dawn l-aħħar snin ħadd minnhom ma rnexxielu jwassal il-United biex jerġgħu jirbu l-kampjonat Ingliż. Jiġifieri mhijiex xi ħaġa biss ta' manager, hija xi ħaġa kollettiva li naħseb li United iridu jagħmlu analiżi dettaljata tagħha xi tiwassal għal falliment wieħed wara l-ieħor. U ovvjament min ħajintgħażel bħala manager jrid jaħdem bil-materjal li għandu bħalissa dispożizzjoni tiegħu, però naħseb jien idealment issa ikun ideali jekk min jintgħażel jipprepara t-tim għall-istaġun li ġej. Ġifieri min is-supporters ta' United jaħseb li għax jinbidel il-manager f'daqqa waħda dawn ħajġu xi tim li ovvjament jilpu kollox, naħseb ikun ma jkunx realistiku. Ġifieri naħseb issa l-aħjar ikun li min jieħu l-irwol jaħdem biex ovvjament dan l-istaġun ikun season zero ħalli mbagħad is-season li ġej ikun jista' ovvjament jikseb riżultati ħafna ħjar. Mela, grazzi lil Roberto tal-intervent tiegħu. Issa ovvjament se tgħiduli mela smajna qanpina tal-Liverpool, ta' Arsenal, ma smajniex il-qanpina ta' Manchester United. Però serħu raskom il għaliex għandna intervent qasir ta' Andrew Zarf illi huwa membru is-soltu naraw fil-programmi tal-Formula 1 imma bħala partitarju ta' Manchester United ħassejt inkellim tiegħu wkoll l-opportunitajiet tiegħu fuq din it-tkeċċija. Nisimgħu l-Andrew jitkellem u mbagħad neqilbu mill-ewwel għal Arsenal Liverpool. Il-lejl tajjeb ħbieb nittama li kollha tinsabu tajbin qabel xejn. Kif tafu llum Manchester United ħabbru illi keċċew lil Erik ten Hag bħala l-manager tagħhom. Naħseb għalija kienet inevitabbli, ma nistax ngħid li sorprendenti. Li huwa żgur għalissa ħajkun qed jieħu ħsieb it-tim Ruud van Nistelrooy bħala interim manager. Sa dan it-tant xi siegħa ilu jidher li ħareġ fil-medja li United lesti iħallsu l-kumpens li Sporting Lisbon biex iqabdu lil Ruben Amorim bħala l-manager tagħhom, dan aħbar relattivament riċenti. Biex nitkellmu fuq però induru lura fuq Ten Hag li għadu kemm tkeċċa. Kifet minix sorpriż, kienet mistennija, ir-riżultati ilhom diżappuntanti, veru li rebaħ ġiex tazzi u fl-ewwel staġun wassal lit-tim mat-tielet post, iżda s-sena oħra minkejja li ħal FA Cup billi rebaħ il-final kontra Manchester City, għalija kien staġun objettivament orrur. it-tim spiċċa fit-8 post, jiġifieri spiċċajna 8 post. Meta tara ħafna mill-fatturi, pereżempju misfiring quddiem il-lasta. Ukoll overperformance kbira fejn jidħol l-expected goals against, anzi konna fortunati li ma qalajna xi żied goals, dak li jfisser bażikament, ukoll ġifieri fil-verità ir-riżultati ilhom ħżiena sew mill-istaġun li għadda, ma rajna l-ebda titjib dis-sena derċar ngħidu kif inhi. United jinsabu l-14 post fil-klassifika. Għandhom iktar telfiet milli rebħiet f'disa logħbiet biex naraw kemm hija rrur. Ġifieri s-sitwazzjoni ma kienx tenibbli u kellu jitkeċċa. Van Nistelrooy bħalissa sempliċement qiegħed hemm biex isotti t-toqba billi jidħol bħala interim coach sakemm il-klabb abbaċċat iktar permanenti. Bħalma qed qabel jidher li il-klabb isu qed jimmira biex iħallas il-kumpens l Sporting Lisbon biex inqabdu lil Ruben Amorim bħala l-manager ġdid. Jien ikolli ngħid m'iniex sorpriż għall-aħħar li l-klabb iddeċida jażel lilu. U wkoll kellu rekord tajjeb ġo Lisbona, però
Ten Hag kellu rekord tajjeb l-Olanda u fl-Ingilterra ma tantx mar tajjeb ngħidu kif inhi squad building, ħafna żbalji kellu difetti, kien nara delusion il-lejl aħħar ukoll speċjalment. Jiena naħseb minix sorpriż ta' Amorim ukoll il-fatt li l-klabb irid coach minn issa permanenti kemm jista' jkun malajr minn flok sempliċi ħalli l-Van Nistelrooy sa l-aħħar tal-istaġun. Il-klabb issa jrid jittama li jimxi l-qoddemu bil-coach ġdid ikun min ikun, iżda jidher li Amorim huwa favorit f'dan l-istadju. Mbagħad naraw. Nirringrazzjakom ħbieb tal-li segwejtu dan il-video, insellmilkom u nagħtikom il-lejl it-tajjeb. Grazzi ħafna. Mela, wara dik il-biċċa fejn iddiskutejna tkeċċija ta' Ten Hag, issa nibdew il-term il-propri tal-programm tal-lum billi niddiskutu il-logħba tal-bieraħ bejn Arsenal u Liverpool, logħba li spiċċat fid-draw ta' 2-2. U bħalma għamilna fl-ewwel parti tal-programm nieħu round mingħand kulħadd b'mod ġenerali ħafna fuq il-lots mbagħad nidħlu fuq it-temi per se. Jibda Isaac għax fl-Arsenal kienu u ikompli Norman qabel ma mbagħad inkomplu bid-domandi tagħek. Antonello, kienet logħba markata, logħba tajba, l-Arsenal il-dominaw ħafna l-ewwel ħaf, setgħu jitlu vantaġġ kbar minn dak li bidlu bih. Mbagħad fit-tieni ħaf kellhom ġew tinfiri oħra l-Arsenal ma li kellhom il-Liverpool bdew ġejjin, fl-aħħar sabu l-gowl li fl-opinjoni tiegħi kien misfuq. Għal li raġuni li l-Arsenal fit-tieni ħaf ma kienux kuraġużi biżżejjed bil-ballun speċjalment biex isibu dik kienet gowl. Norman. Tixel naqra l-mikrofon jekk ma jimpurtax. Skużawni, mela, logħba b'żewġ naħat l-ewwel ħaf kif qal Isaac dominat mill-Arsenal, daħlu fil-ħaf ngħid nebujat minn fuq, għalija kien riżultat ġust, anka Slot ikkonfermah dan fl-intervista tiegħu wara l-logħba. Mbagħad fit-tieni ħaf il-Liverpool bdew ġejjin iżjed, naħseb li l-Arsenal fl-ewwel ħaf taw ħafna mill-enerġija tagħhom, bla dubju ħarġu biex jippruvaw iġibu l-iskor biex ngħidu hekk unreachable għal Liverpool fl-ewwel ħaf, ma rnexxilhomx. Il-Liverpool kienu għadhom kif ġejjin mill-logħba barra mill-Ewropa kontra il-Leipzig, kellhom ġurnata inqas biex jippreparaw għall-logħba kontra l-Arsenal. Kienu darbtejn minn taħt u id-darbtejn irnexxilhom iġibu draw. Imma all in all naħseb li kien riżultat ġust, imma naħseb kieku kellek issaqsini min kien iżgħar kuntent. Bla dubju il-Liverpool kienu iżgħar kuntenti. Dikka naħseb li kienet l-overall picture tal-logħba. Joseph, l-ewwel kummenta minn ħadd jekk ukoll qabel ma nibdew it-temi tal-logħba biex niftehmu fid-dettall. Le, jiena naħseb kif qalu t-nejn bib tiegħu, hekk naħseb kienet l-iktar logħba mistennija fl-Ingilterra, x'ovvjament il-ġixtimiet huma two title contenders. Naħseb Bukayo Saka għamel return tiegħu bi kbir, ma ninsewx li kienu li fetaħ l-iskor u mbagħad Virgil van Dijk ġab bidro, jiena lija onestament huwa difensur li għandu kollox saħħa jattakka jiddefendi, ġifieri jiena lija naħseb ma jannafx jekk Norman jaqbex miegħu li huwa l-aqwa plejer li għandhom il-Liverpool, ġifieri anke l-mod kif daħal ir-ras, u mbagħad minnu għamlu bejn wieħed. Ħaġa li għandi dubju hija f'dak li ġara wara nofsija lob bil-fawl ta' Konate fuq Martinelli illi ir-referi ħalla l-lob għaddej. Jiena naħseb Arsenal hemmhekk kellhom titwaqqaf il-logħba u Liverpool u Konate kellu jingħata karta safra. Jekk wieħed isaqsi mill-aktar li gwadanja nemmen il-Manchester City kienu l-iktar li gwadanjaw għaliex huma komplew kabru
il-vantaġġ tagħhom fuq il-klassifika, però mbagħad naħseb illi minkejja li naħseb l-Arsenal kienu l-aħjar team, speċjalment kif qal Norman fl-ewwel ħaf, però jekk nieħdu naraw l-lat pożittiv ta' Liverpool, nemmen li Liverpool labu għal mod kif labu, ġifieri, u naħseb minkejja s-saħħa li kellhom l-Arsenal nemmen li Liverpool ħadu punt u nemmen li ħadu li setgħu mill-partita. Tajjeb ħafna, mela, Isaac, mill-ġdid għajna l-Arsenal jiskurjaw żewġ set pieces. Kemm taħseb li din il-mossa tattika tkun deċiżiva u tista' tkun deċiżiva matul dan il-staġun għattabit suċċessi illi Arsenal jista' jkollkom din is-sena. Għantu nara muttiħalitida, bistu jajna minn set piece, bistu jajna nkunu konsistenti ħafna, kem biex niddependu kif ukoll biex nattattaw inna s-sena l-oħra, għandna kodi b'niku ħafna, Nicolas Juve, set piece fuq xana u għandna players ħafna minnhom li huma attwal. Is-set pieces għalfejn huma importanti, u din kien qala Mikel-Arteta wkoll. Ikon ħafna corners, aħna Liverpool u City naħjar t-tekkim kliem fil-kampjonat, kif ukoll anke fl-Ewropa. Ikonna niddomina ħafna l-lob. Tiddomina ħafna l-lob, tinset ħafna oppożizzjoni li jkollhom il-line bura, fundit, allura konsekwenza tek naturalment ħajkollu fil-corners. Meta tħodd tiddomina kontra backline li ma tfut ħaj, inti spesso tkun fejn kont dominata l-iktar għandek ħafna corners. Allura meta jkollok ħafna corners tara kif tieħu vantaġġ mill-ammont kbir corners li ħajkollok u l-Arsenal fadmu ħafna fuqha l-importanti kemm biex tattakkaw kemm biex jiddefendu għal kemm fil-falloba l-ħajna gow ukoll minn set biss maskulina biss. Però u tinsi xaħġa wkoll li meta tikkomparana aħna mas-City u mal-Liverpool bħala forward line. City għandhom il-Haaland. Il-Liverpool għandhom sitta qudiem li huma insomma għandhom sitta qudiem li huma kollha perikolużi u goal scorers. Aħna għandna lil Havertz li hu plejer validu ħafna u plejer tajjeb ħafna, però kemm itini ħafna mhuwiex dak il-goal scorer biex tikkumpara ma dak is-sewximi tal-lura, nemmen ukoll li biex nġibu dik il-gap fl-opinjoni tiegħi li hemm ta' goals ma' City u mal Liverpool set pieces ġew iktar u iktar fundamentali. Norman, din il-logħba rajna lil Virgil van Dijk jiskurja l-ewwel gowl staġjonali tiegħu. Plejer li kull ma jmur jibqa' strumentali għat-tim ta' Liverpool u wkoll għall-iskemi tattiċi ta' Arne Slot. Dubju, Virgil van Dijk minn kemm ilu l-ġimma Liverpool. Dejjem għatta figura tajba ħafna fit-tim. Jiena personalment napprezza ħafna iżjed meta immur Anfield u narahom jilagħbu live hemmhekk għax taraħ fuq wara qisu surmas timexxi d-difiża, il-ħin kollu jgħajjat mal-plejers biex jagħmlu hekk u hekk u hekk. Jiġifieri m'hemm l-ebda dubju illi pereżempju l-armband ta' captain tistħoqlu u naħseb jekk alla jrid jiffirma kontratt ġdid, naħseb għandu a good 3-4 years oħra magħna. Biss għalija l-bieraħ il-ħajt tal-konkos kien Konate, really Konate qed ikun plejer logħba wara l-oħra, plejer ma tistax tiddeskrivi ġifieri. U Van Dijk għandhom partnership tal-ġen fuq wara. U dis-sena id-difiża qed tilab ferm aħjar minn kienet tilab taħt Klopp, speċjalment minn l-istaġun ieħor. Slot għall-lavorja faħħar kemm il-darba l-iskwadra li ħallilu Klopp għax ifaħħru kważi f'kull press conference li għamel. Qed jirnexxielu iqawwi d-difiża u li tikkomplementa l-midfield.
Jiena għalija l-iktar sektor mhux tajjeb imma għandu bżonn għal attenzjoni u l-attakk għax għall-lavorja hemm il-players hemm qed nitilfu ħafna chances. Jekk issaqsili li Salah għall-lavorja huwa player kbir ma tistax tinnega dik, imma m'għadux l-istess Salah ta' 4-5 snin ilu. Kellu żewġ chances il-biera kontra l-Arsenal li kieku 4-5 snin ilu kien jagħmluhom bajnejh magħluqa. Biss on the other side of the coin, qed jipprovdi ħafna assisti ġifieri. Dan minn 13 logħba skorja 8 goals u għamel 7 assists ġifieri. Ġifieri minn dak l-aspett l-overall game tiegħu tiebet. Biss l-aħħar punt tiegħi jiena għalija the weak link huwa Nunes, ġifieri. Jiena m'iniex fan kbir ta' Nunes. Għall-lavorja jekk tmur Anfield malli jsemmu l-isem ta' Nunes kulħadd iqum ħoġġieġa. Jitlef with chances, għandu temperament Sud-Amerikana li mhix applikabli għal futbol Ingliż u nemmi li għadu sal-lum għadu ma adattax ruħu għall-logħba Ingliża. Dik overall x'naħseb jien, ma bla dubju man of the match minn naħa tal-Liverpool kien Konate l-bieraħ. Kien penalty? Kif? Kien penalty ta' Konate li semma Joseph. Titqabel taħsbu li kien penalty? Ħanejdlek 50-50 kien, 50-50 kien. Ħanejdlek jiena għalija kien 50-50, mhux ngħidax supporter tal-Liverpool. Dan pal it-tieni goal li skurjaw l-Arsenal. Ġew iġibu l-VAR fuq it-television kien beda jara kulħadd ġifieri u l-iktar angolu importanti tal-linja dritta ma bdewx iġibuha fuq it-television, għalmenu jien ma rajtix. Jekk kienx offside jew le, jien għalija ma kienx offside, imma il-VAR fl-Ingilterra mhix qed tiġi managed tajjeb, jiena kieku niskrapja totalment u nħalli l-goal line technology u nħallija il-VAR biss għal ċirkostanzi fil-penalty areas biex tikkonverma jew ma tinvalidax penalties. Imma naħseb li kien it was a 50-50. Isaac. Ma narati problema li ma kienx penalty seta taħ, seta ma taħx. Li niktar rajt problema fit-tieni ħaf meta Anthony Taylor seta faċilment ma jsaffax. Storja jina u ħaslu, għalija ma kienx fawl, u kieku Anthony Taylor uża sens komun, jek trid jagħti fawl, seta jagħti fawl kemm irid, però missu saffar meta spiċċat l-azzjoni biex jekk kien hemm xi dubji kienet tistappera il-VAR. Jiena li dak kien li kbarda m'għandix problema bl-ewwel wieħed, speċjalment l-Ingilterra, ħafna minnhom jingħataw anzi, ħafna minnhom ma jingħatawx. Ma jingħatawx. Kienu li kien hemm tal-United għalija kien sball tal-logħba tal-United mod sball fil-logħba tagħna. M'għandix problema li ma tafx, però il-problema li kienet tat-tieni ħaf li qed Taylor hemmhekk żbalja għaġġel jew besa u saffar mal-ewwel. Joseph, ma nafx hekk għandek xi domandi x'istaqsi lil Jiena għalija l-iżbal li għamel slot il-bieraħ kien li ma nafx il-Tsimikas mill-ewwel minn fuq Robertson. Tista' taraw ġifieri mill-bidunet ġifieri Robertson ma kellux logħba tajba l-bieraħ, il-gowl ta' Saka kien fuqu, kien gowl bellezza ġifieri. U għalija għamel żball li ma daħħal Tsimikas u ma daħlux aktar kmieni. Għax minn għalijek niftakar sew fil-63rd minute daħlu. Infatti Robertson taw vot ħamsa li kien vot mod mill-logħba lil McAllister. U McAllister ukoll. McAllister huwa plejer tajjeb ħafna, jiena bħala plejer joġobni, imma għandu tendenza li għamel ħafna fouls. Jekk taraw il-logħbiet kollha tal-Liverpool fejn lapu, naħseb ħafna drabi u l-iktar plejer li għamel fouls waqt logħba.
biss għandu teknika, għandu dik il-mentalità Sud-Amerikana, u m'hemm l-ebda dubju li ffitja perfettament. U anka plejer ieħor li qed narah tieb ħafna dan l-istaġun huwa Gravenberch. Gravenberch huwa plejer kif narah jien kompletament differenti mill-istaġun ieħor. Ma nafx jekk hux għax għandna coach Olandiż issa, allura Olandiż ma Olandiż, imma tieb ħafna u f'ħafna mill-logħbiet qed jagħti wirjiet tajbin ħafna. Nerġa' ngħid għax anke Diaz il-biera ħalla borja kellu xi żewġ chances ta' ġiri jidribilja fil-penalty area imma ma kellux xi logħba tas-soltu. Joseph, interventi jekk forsi tistaqsi xi domanda lill-mistednin Jiena- ma naraw xi messaġġ li naħmulna. Jiena onestament naħseb illi l-Arsenal kellhom ukoll il-Saliba u l-Kalafiori neqsin. Issa taħsbu li dak forsi affettwa riżultat ta' bej il-partita? Isaac, ġifieri taħseb illi forsi jew Norman taħseb illi kieku kienu full team kien hemm Saliba u Kalafiori Ħanajdlek, jiena nemmen li kull logħba għandha l-istorja tagħha. Ekku. U ma naqbilx, ġifieri nisma' lill-Arteta wara l-logħba u ma naqbilx miegħu, ifhimni, jekk inti tittirbaħ il-Premier League, irid ikollok skwadra. Jekk m'għandek skwadra ta' ma nafx 20-23 plejer, illi inti jekk weġġalek ċikku kapaċi tdaħħal il-Peppi minn foku, and you are satisfied bih, m'intix lest tirbaħ il-lig. Il-Liverpool weġġa Alisson għandna Kelleher. Għalija l-aqwa second goalkeeper li għaw fid-dinja. Jekk iweġġa xi ħadd minn Van Dijk jew Konate, jidħol Gomez, għalla forja mux xie favorit ħafna, imma s-staġun liħor għamil wirjiet gbar fl-opinjoni tiegħi. Sfortunatament palissa għanna ġota mweġġa, għax kieku hemm ġota all right, għanna l-attakku koll. Jien din ta' għax imweġġejn u mux imweġġejn, għalija ma jreġġiġ pala skuza, ġifiri. Fimni, imweġġejn mux merġej fil-ground Norman dejjem 11 kontra 11 ħatibda? Ġifiri. Ekku. U l-loba fl-Ingilterra ħanajdlek. Il-bieraħ rajt ma nafx jekk rajt Washington, probably le, ma rajt il-press conference ta' Arne Slot u ilna mill-bidu tal-istaġun. Nirbħu l-loba wara l-oħra, kulħadd jgħidilna l-labna kontra Timmy Jizzar u Mużżar u lobit ħfief. U Slot x'insaqsew il-mistoqsija l-bieraħ qalilhom jiena qabel ma ġejt l-Ingilterra qalu li illi mebda logħba faċli fl-Ingilterra u issa xirbaħna ma nafx 7 logħbiet qed tgħidu li l-logħbiet huma faċli, labna logħbiet faċli. Fimt, fl-Ingilterra forsi dan huwa s-sabiħ tal-futbol Ingliż, m'ebda logħba faċli, l-bieraħ il-Crystal Palace rebħu lil Tottenham, ġifieri. Il-West Ham rebħu lil United il-bieraħ u ngħid illi kienu fortunati li rebħu wara l-wirjeri ta' il-United fl-ewwel ħaf li kellhom fejn ituhom 3-4 kieku riedu. Dan huwa sabiħ tal-futbol Ingliż. M'ebda garanzija u għall-vorja City qegħdin punt fuq il-Liverpool issa jiena għalija l-importanti illi pal-Liverpool, pal-City, pal-Arsenal u forsi Aston Villa palissa l-importanti li tibqa' hemm fuq ma ta' fuq. Għax palissa it-timijiet iż-żgħar ikunu għadhom mhux idibatu mill-lajja, mill-injuries u mill-fatigue, fimt? Jiena nemmen li wara Jannar mbagħad it-tejb tibda tieħu l-forma tagħha. Ekku, mela. Isaac, mistoqsija, kemm taħseb Għan rispondi għal-injuries. Nixtieq li nżidlek xi ħaġa. Kemm taħseb li n-nuqqas ta' Saliba u Kalafiori affettwat il-prestazzjoni ta' Arsenal? Waħed dubju li meta itlef l-aqwa difensur li hemm fil-Premier League ma' Virgil van Dijk u l-aqwa midfielder li hemm fil-Premier League Odegaard ma semmejtux, ovvja li l-livell ma jkun l-istess. Ġifieri hija bla dubju. Beta jkollok
meta l-ewwel nofs imweġġajn u r-reserves tagħhom imweġġajn ukoll, kemm nalla jkollok skwadra li għandha aħna għax kieku ma kompetejnilhom fil-Liverpool fil-logħba, turi li għandha skwadra li l-biera fil nofsija labna tifel ta' 20 sena left back Kivjol li ma nafx xejn dal-istaġun, White li ilu ma jilab sentejn fuq sentej u White li bħal jilab tajbek ftit il-bidak. Ġifieri hemmhekk turi wkoll li hemm skwadra biex spiċċajna hekk. Ovvjament ir-riżultat ma kienx ridna però tikkunsidra li bħalissa għaddejjin minn dawn l-inġies kollha tieħu dak li tista' and you move on. U kif qal Norman ukoll fis-sens biex tieħu l-lig kollok l-skwadra ma tkun mekki ħajni mhux kif ma nimmenx bil-ħafna trid tkun tajjeb fl-inġiris li jkollok. Mingħajr waħda minnhom anke jekk kollok skwadra tajba ma jkollok ħafna inġiris li ma teħdux. Speċjalment meta tkun qed tikkompeti kontra City. Trid ikollok it-tnejn. Trid ikollok skwadra tajba kif urejna l-biera kien ċar li bil-votazzjoni li kellna xorta fajna l-votazzjoni kienet tidher li mhux l-istazzjoni tas-soltu minn l-Arsenal li fejn id-dominaw il-golun fatti kien ħaf assolutament għadna niddefenduha. Però dak iż-żewġ fatturi jekk ikollok l-iskwadra li nemmen l-Arsenal għandhom l-iskwadra però dik mhux biżżejjed. Jiena nitet li jkollok inġiż waħda jew tnejn for a sustained period u kif li fejn għandu mill-qwa Steelers u mill-aqwa defensur li hemm ikunu barra li kompletti City ma tieħdux il-lig. Mela, għandna xi messaġġi x'naqraw ukoll Anthony Abela meta tqis li Liverpool ma kinux fl-aqwa forma drota 2-2 kontra Arsenal mhux riżultat ħażin. Arne Slot żgur ma jibżax jagħmel it-tibdil meta jkun hemm bżonn u minhu. U meta nirriċedu li qed jgħidilna kif tista' tqabbel lil Liverpool u lill-Arsenal ma' Manchester United. Mela partitna biss 3 minuti biex nkunu nistgħu noqgħdu bil-parti tal-programm għal daqstant ovvjament irridu nqassu fil-proġibit tagħna. Mela, il-kumment ta' Anthony Abela li kont nixtieq nilabora naqra fuqu il-fatt li meta tqis Liverpool ma kinux fl-aqwa forma draw ta' 2-2 għand Arsenal ma kienx riżultat ħażin. Min taħsbu li gwadan l-iktar minn dan id-draw? Liverpool, bla dubju. Il-Liverpool bla dubju. Cirkostanzi normali bla dubju li l-Arsenal ma kienu xejn kuntenti b'dan ir-riżultat. They were 2 points dropped at home. Il-Liverpool ma kienux il-qwa pożizzjoni tagħhom, they were there for the taking. Pero again, tikkonsidera ċ-ċirkostanzi li wasalna għal-roba li tajjeb ngħidu wkoll Saka lab, Timber lab, però tnejn nittenjaw xi infatti Timber kellu joħroġ, kien ħafna problemi, sorta l-istituzzjoni tal-lig definitivament il-Liverpool kienu tal-kontenti. Mela, kumment finali fuq naħseb l-istilel tat-tim li żgur forsi kienu protagonisti fuq il-logħba fil-logħba tal-bira. Bukayo Saka u Mohamed Salah. Skuja gol kull wieħed dan il-konfront, wieħed biex jibta' niskor u ieħor biex jiġbor punt Reds. Kumment tagħkom fuq il-plejer rispettiv tat-tim tagħkom Norman, anzi Isaac tista' tibda inti b'Saka u jaraq Norman Salah. Ħalibba tkun nistgħu għattini parti tal-programm. Nistennew fl-opinjoni tiegħi huwa hemm flingers li hemm fil-Premier League, Salah ilu żammela sena wara sena, he's proven għamel kollox, qed jikber fil-rekord qed jibqa' effettiv. Minnaħa l-oħra Saka għad jibda l-karriera tiegħu, up and coming, sena wara sena qed jimprovja. Rajtu il-sena li għamel fuq Robertson, kien għadu kif ġej minn injury, jikum għalab Saka, il-posta ħafna Saka, ma nil-ħazzi li kittidet weekend, replicated, u ma fija xej ħassi, ma ta' jkollok li ta' dak il-level u f'nil-ħad fossu. Ġifiri, ma jfizit li ma' niskwadra tajba, pero ma ta' għandek
players ta' livell Salah u Saka in-nuqqas tagħhom meta ma jkunx hemm huma iktar u iktar tinduna dawn kemm huwa players kbar. Ġifieri huma influenti ħafna għażel timijiet rispettivi li jekk l-Arsenal jew il-Liverpool jixtiequ jilħqu l-għanijiet tagħhom din is-sena li jżommu dawk iż-żewġ players fit se tkun kruċjali jagħmlu differenza. Ifni, kif qedtilkom l-ewwel Salah bħala player kemm ilu magħna biddel il-logħba tiegħu sar iżjed jgħin lit-tim kontra Chelsea anka kienet jaħdem fid-difiża, ġifieri sa ħaġa li ma tantx kont taraħ jagħmel fil-passat. He has become an all-rounder. Qed jagħti iżjed assists għal goals. Bla dubju huwa player influenti ħafna. Naħseb illi meta Slot u forsi anka Klopp kienu jagħmlu t-team sheet tagħhom, naħseb l-ewwel player li kien inniżel apparti Alisson ġifieri meta jkun fit. Ġifieri jiena personalment naħseb li jerġa' jiffirma ma' Liverpool u naraħ li itemm il-karriera ma' Liverpool forsi jgħid jagħmel sentejn imur jilgħab l-Amerika imma l-qofol tal-karriera tiegħu Liverpool hemmhekk iħobbuh ħafna ġifieri huwa leġġenda u il-raġel huwa homely, down to earth, ma jitkessaħx, sissa thank God ma tantx iweġġa, ġifieri għandu ħafna punti favur tiegħu. Iktar ma jagħmel goals u iktar ma jagħmel assists Norman, iktar ikun qed jgħin intella punti fit-tim tal-Fantasy Premier. Għaliex Salah fil-fatt huwa fost il-players magħżula dan it-tim tiegħi. Imma insomma parti tajt Joseph, kumment finali minn naħa tiegħek minn dak li rajna matul din logħba, min taħseb ser ikun l-avversarju prinċipali ta' City din is-sena u għalfejn. Jiena onestament naħseb lejna logħba kważi tajba minn-ġiex naħat, ġifieri qed nitkellem ma' ġiex supporters ta' naħseb ġiex timijiet li josser b'saħħithom fl-Ingilterra, ġifieri anke b'saħħithom ġifieri għandhom ġiex timijiet tajbin hemm ġiex timijiet li kapaċi jikkompetu. Ħaġa li rajt daw l-aħħar sentejn Antonello kienet illi speċjalment Arsenal u anke Liverpool jiġu kważi fl-aħħar jibdew illi kważi tajjeb, jiġu fl-aħħar jiżolu u jispiċċaw jieħdu lik il-Manchester City ġifieri hemm ukoll il-luck. Però ħaġa li xtaqt insemmi fuq Saka u Salah, Saka qisu għadu żgħir u dejjem tila. U għandek il-Salah li jieħu jitjieb. Ġifieri jiena bażikament rajtu ġifieri ġieli li għandu tal-bliħ li jagħmel l-assist u hekk plejer li ma jaqtax qalbu, plejer li naħseb mhuwiex kiesaħ, naħseb he's very down to earth. It-tnejn li huma għandhom coaches tajbin kemm Arteta u kemm Slot, coaches ta' skola li huma intelligenti u kapaċi anke idawru logħba. Kif qal tajjeb Norman u anke Isaac, Norman qal li għadu kwieti, li għadu kmieni wis biex tgħid isu minn Jannar ovvjament tibda qisu jkollok l-ewwel indikazzjoni żgħira fejn jista' jkun imur il-lig. Mela, grazzi hemmhekk lil Isaac u lil Norman ta' dan l-intervent tagħhom, grazzi wkoll lil Joseph li jista' jirritorna iktar tard magħna matul il-programm. Semmaw għal qasira u mbagħad se nkunu qegħdin niddiskutu Inter Juventus imma b'differenza. Tkunu tafu għaliex wara din il-waqfa ta' 3 minuti. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer.
wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salsett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124-8651 jew 7904-7220. Illum qed tarawni fil-veste ta' preżentatur mhix xi ħaġa li ġiet imposta mill-budget imma xi ħaġa li illejla id-Derby d'Italja ħajkunu rrappreżentati mill-ġiex kollegi tagħna, wieħed minnhom huwa d-direttur Sur Antonello Abela u l-ħabib tagħna is-Sur Roberto. Mela, u li jien spiċċajt bħal Pilatu fil-kredu. Biss ċajt apparti, merħba, il-lejl tajjeb, il-bieraħ mhux se ngħid xejn għax il-ħajna tkaxkira hawn min għandu żmien bħali jiftakar iż-żmien Ben-Hur. Tiftakruh Ben-Hur meta ġibduh biżwiemel kollox? Il-massala hekk ġara l-bieraħ għax ħajna 5 u tidwira ħanejdilkom. Ma nafx u mussa imnalla l-lejla vitajni għax minix qiegħed ingradu li nikkummenta fuq tal-logħba tar-Roma. Biss, eħna għaddu għal-main topic tal-lejla. Il-main topic tal-lejla huwa li ħammexxiena din id-diskussjoni huwa logħba thriller 4x4. Logħba li personali meta konna qed nitkellmu bejnietna qedtilhom logħba li ma nistenniex mill-kampjonat Taljan imma nistennija pjuttost mill-kampjonat Ingliż. Mela, nibda bik Antonello bħala il-bniedem li għandek tal-penthouse. La konna mhux, nimmaġina li għandi nibdajin, le kienet logħba personalment riklama l-futbol Taljan, biss kienet logħba fejn ħanejdu hekk. Stajna ħriġna b'xi ħaġa aħjar l-Inter, stajna ħriġna b'xi ħaġa aħjar. Biss rajna azzjonijiet
fiż-żewġ partijiet, naħseb qatt ma naf illi rajna derbi d'Italja u rajna dak il-vot kollha miż-żewġ naħat tal-Kamra ħanejdu hekk biex inkomplu mat-tema tal-budget kienet logħba sabiħa, biss ħanejdu hekk. Naħseb illi ir-rebbieħ la kienu l-Inter u laqas kienu l-Juventus, imma min qed jokkupa l-penthouse bħalissa. Nafli, U Roberto, wkoll x'taħseb? naħseb jiena ir-rebbieħa wkoll kienu dawk li raw il-logħba għax min iħobb il-futbol u jkun dilettant. Logħba li bit minn gows li hu pjaċir tara. Biss imma ħanejdlek imbagħad iktar tard iktar il qudiem fil-programm jiena għalija kellkom talquha permezz ta' Turam kontu diġu 5-2 imma dak argumenti ħallu ħal-wara. Roberto, buona serata lilek. Buona serata Karl, unarġanati il-lejla tajba l-Antonello ovvjament u l-dak kollha t-segwuna. Jiena ifimni bħala logħba naqbel magħkom kienet logħba sabiħa ħafna. Naħseb kontrarjament għal dak li mdorrijin naraw fil-futbol Taljan, il-logħba tal-bieraħ ma prevalix l-aspett tattiku. Ġifieri żewġ timijiet niżdu open għal xulxin, iż-żewġ timijiet kellhom il-mumenti tagħhom. Naqbel magħkom li Inter mal-4-2 kellhom fejn jalqu l-logħba, però ovvjament da ma seħħx u dak huwa parti mill-futbol. U min-naħa l-oħra mbagħad il-Juventus urew karattru li minkejja li ġo San Siro mat-tim ċampjon tal-Italja, l-aħjar tim li hemm fil-kampjonat u 4-2 minn taħt u minkejja bosta plejers naqsin, xorta waħda rnexxielhom iwettqu reazzjoni u tal-inqas ħarġu minn hemmhekk bidro. Jiena all in all issa mhux għax jiena mal-Juventus, jiġifieri jiena nitkellem mod oġġettiv. Jiena naħseb riżultat ta' draw kien wieħed ġust għal dak li jurew iż-żewġ timijiet. Forsi hemm min jargumenta li l-Inter kellhom forsi iktar ċansijiet ta' ġew 4-2 minn fuq, però naħseb anke l-Juventus kellhom iċ-ċansijiet tagħhom. Għax li kieku daħal pereżempju dak il-ballun ta' wea qabel tmiem l-ewwel taqsima, naħseb fit-tieni taqsima kienet tkun storja kompletament differenti kieku ġew 3-3. Jiġifieri wieħed ma jistax joqgħod jirraġuna b'dal mod. Jiena onestament mhux nerġa' ngħid mhux jinsapporter tal-Juventus, però jiena ma qbilx mal-kumment ta' Inzaghi li kellhom jiskurjaw 8 ħanejdek. Jekk it-tim tiegħek ma jiskurjax ma l-ewwel noqqas tat-tim tiegħek. Full stop, inhu toqgħod sejjer li kellek tiskurja 8 u ma skurjajx u għax hekk. Jiena min-naħa l-oħra fil-waqt nagħti mertu il-Thiago Motta li rnexxielu ovvjament bis-substitutions li għamel jikseb punt. Min-naħa l-oħra ma nistax nifhem kif kontra plejer tal-istatura ta' Turam tilab il-Danilo. Plejer li qed jurik li huwa kompletament out of form, qed jurik li mhuwiex tajjeb għas-sistema li qed tipprova timbotta inti fit-tim u f'logħba daqstant importanti meta għandek daqstant plejers naqsin tagħżel li tilab lilu wara l-wirja deludenti għall-aħħar li kellu f'nofs il-ġimgħa kontra Stuttgart u tarġa' tilagħbu f'nofs id-difiża. Issa biex ngħidu kollox jiġifieri għax kien hemm anke min ikkritika il-wirja ta' Kalulu li s'issa kien wieħed mill-akkwisti l-aktar li renda għall-Juventus, però ejja nfakru li meta plejer bħal Kalulu ikollu plejer miegħu li jkun bil-Malti qed jażaq, Kalulu ried jagħmel xogħol doppju. U meta għandek quddiemek il-Lautaro Martinez u l-Marcus Thuram ma naħsibx li hija xi ħaġa faċli li tagħmel xogħol doppju. Ġifieri jiena jekk ħanħares lejn Juventus, ovvjament diżappunt enormi l-wirja ta' Danilo bħalma kienet deludenti għall-aħħar pereżempju l-wirja ta' Fagioli li laqqas qatt ma daħal fil-logħba tal-plejer bil-kemm rajtu jmiss ballu u nemmen li mhuwiex plejer adattat biex jilgħab bħala trekwartista. Jiġifieri onestament ħanejda ċara jiena fl-opinjoni tiegħi Fagioli
huwa player overrated ħafna. Per eżempju, l-istatura tiegħu fiżikament huwa simili ta' Barella. Però fejn minnhom kien hemm 50-50 ball, Barella letteralment tajru minn fuq il-ballun, jiġifieri laqqas saħħa m'għandu dal-plejer. U jien aktar narah ideali tipo ta' Pirlo kif kien jilgħab mal-Juventus quddiem id-difiża. Ġifieri min-naħa tal-Inter naħseb l-Inter għandhom xi jagħmlu mea kulpa. Ovvjament id-difiża mhijiex id-difiża li kellhom fl-istaġun li għadda, hemm xi ħaġa ħażina, żgur. Plejer bħal Conceição li fl-opinjoni tiegħi ma jildis kien l-aħjar plejer fil-ground. Letteralment ħarbat il-bastoni ma qabadx ċar tiegħu dal-plejer. Ġifieri naħseb l-Inter fid-difiża għandhom xi jirranġaw, naħseb huwa l-iktar dipartiment li bħal Juventus fl-aħħar mill-aħħar għal Jannar għandhom jaraw x'jistgħu jagħmlu biex jirranġaw, speċjalment jekk iridu jikkompetu u javvanzaw fiċ-Champions League, għax naħseb dik id-difiża ma' timijiet bħal Real Madrid, Barcellona, eċċetera, ħajbatu ħafna. U ovvjament m'hemmx dubju li nħass innuqqas ta' Çalhanoğlu fin-nofs. Jiena mhux għax Zelinski skurja żewġ ikos minn penalti għalija laqqas jibda ma' Çalhanoğlu fis-sistema ta' Inzaghi, ġifieri inħass ħafna u wara n-nuqqas tiegħu kemm huwa plejer determinanti fil-logħba tattika ta' Inter. Il-fatt tara t-tieni domanda li kieħejt għalikom huma il-penalties. Il-penalties fl-opinjoni tagħkom kienu ma kienux tibda inti Antonello u wara tkompli inti Roberto. Jiena naħseb il-tnejn li huma kienu. Jiġifieri fuq Thuram, dak il-fawl li kien hemm fuq Thuram kien hemm dik is-sajta dak il-plejer, però naħseb illi l-penalties ingħataw ġustament. Għajt sorpriż kif tom Zelinski, imma naħseb dak kien messaġġ ċar illi il-13 metru u Lautaro Martinez ma jistgħu jsiru ħbieb qatt, ovvjament il-penalty taker propju ta' Inter huwa Çalhanoğlu kien indispost. Stennejt li ħajt jom Thuram, Tom Zelinski, fortunatament it-tnejn li huma skurjom, biss Roberto għandha ħafna punti li forsi nitkellem fuqhom iktar il qudiem għax għandna wkoll biċċa fil-iskrim. Mela, Se ndiskutu appuntu. għal-penalties, ma għal-penalties isna nkun danna tajnija. Imma jiena l-bieraħ ħassejt u naħseb anka dan mhux il-preżentimenti biss ma kien ta' ħafna nistiraw il-logħba li l-bieraħ mhux Juventus akkwistaw punti imma naħseb l-Inter ramew żewġ punti. U naħseb li l-Inter kif għandka tiġi aċċenna Roberto id-difiża li kienet xi ħaġa solidissima s-sena l-oħra ma nafux hemm. U ta' min jinnota wkoll li l-bieraħ kellna diversi assenzi importanti miż-żewġ naħat, ġifieri li Çalhanoğlu llum sar għalija sar fulcrum fit-tim tal-Inter ma tistax lil dan tneħħi għax innuqqas ħajkun jilgħab min jilgħab floku anke jekk ikun tajjeb xorta ma ħajkun hemm dak il-nuqqas ta' esperjenza u affarijiet hekk. Tgħidilna xi ħaġa inti għand? Jiena li tikkonċernani hija d-difiża fil-fatt Roberto tista' ma xrib fuqha. Il-bieraħ rajna l-Conceição literalment ħarbat d-difiża tal-Inter u fil-fatt Conceição kien veloċi ħafna bda jisfrutta l-veloċità tiegħu fil-fatt li hija kienu l-plejer tal-logħba. Ħaġa li Inter m'għandix dawk il-plejers veloċi fuq wara mod speċjali u għalhekk il-Juventus setgħu jopportettaw. Jiena diġà qedta anki minn għalija f'xi żewġ programmi ilu il-frażi difesa ballerina li hija xi ħaġa li sfortunatament din is-sena qegħdin naraw fid-difiża. M'għadix dik id-difiża soda li kellna s-sena l-oħra, imma minħa l-oħra kont qed nara xi numri llum. U jidher li wara 9 logħbiet l-Inter li rebħet il-kampjonat taħt Antonio Conte u l-Inter ta' dis-sena
kellhom l-istess ammont ta' punti u għalhom l-istess ammont ta' goals. Ovvjament ma jfisser xejn għal fini ta' dis-sena li kif qed naraw Napoli ħarbu. Biss kellna l-Acerbi nieqes ukoll li huwa bniedem illi fuq wara jagħmel id-differenza. Imma xorta jiena nħoss li d-difiża hija il-main concern ta' Inter. Naqbel ukoll ma' kumment li għadda Roberto illi mhux skuża li tajt bħalma qal Inzaghi wara l-logħba illi kellna fejn nisbujgħu 8 goals għalkemm iva inti ċ-ċansijiet kif nispjegawha, iċ-ċansijiet jekk trid tikrehom u trid tagħmilhom ma tistax tarmi l-blal li jarmejna l-bira, speċjalment konfront dirett fejn inti trid tirbaħ bil-fors għax taf illi ir-rivali tiegħek għall-iskudetta ta' dis-sena Napoli qegħdin jirpu u jtellgħu il-punti u jaħarbu. Ma tistax falli il-punti u bejn Milan u Juventus il-fatt li diġà fallejna 5 punti dis-sena ma tantx hija xi ħaġa pożittiva. Jiena dejjem emment illi l-iskudetto jintrabaħ fil-konfronti diretti iktar mill mat-timijiet iż-żgħar u l-fatt diġà fallejna punti żejjed fil-konfronti diretti. Wieħed jittama li forsi l-injuries ma jibqgħux jittorturawna u forsi dik l-imbirka difiża tistetja ruħha mara kemm jista' jkun il għaliex kif qed naqilgħu goals. U din hija xi ħaġa li fejn tidħol l-Inter li qed tikkonċernani ħafna. Roberto, x'taħseb inti? Jiena ifhimni jiena fl-opinjoni tiegħi tim li jkun home dejjem hu jkun li jwaqqa l-punti. Jiġifieri ovvjament dik kienet direct encounter bejn żewġ timijiet li ovvjament qed nipprevedu li ħajjisfidaw għal-reħ tal-kampjonat, forsi Inter aktar mill-Juventus, għax l-Inter fl-aħħar mill-aħħar they are the team to beat bħala champions. Però ovvjament naħseb li il-kampjonat ħajkun wieħed bilanċjat, jien ma naqbilx li l-Napoli ħarbu, għax issa Napoli għandhom 3 logħbiet mill-aktar diffiċli u naħseb hemmhekk ħanaraw verament kemm Napoli taħt Antonio Conte ħajkunu sfida denja għar-rett tal-kampjonat. Nfakkarkom li għada ħajlabu kontra Milan ġo San Siro u ġimgħatej oħra jmisshom kontra l-Inter, jiġifieri hemm minn dawn il-logħbiet nistgħu nieħdu idea aktar ċara tal-livell propju ta' Napoli, għalkemm ovvjament mhux ħanneħħem il-mertu ta' Conte għal dak li għamel s'issa u nafu li Conte speċjalment ma' tim li ma jkunx qed jieħu sehem fil-kompetizzjoni Ewropej huwa perikolus ħafna. Però naħseb li s'issa manka bil-logħba tal-bieraħ jiġifieri qed jidher li ħajkun hemm bilanċ. Bilanċ bejn 3-4 timijiet għalkemm jien ovvjament ma naqtax barra timijiet bħal Lazio u Atalanta għalkemm forsi m'għandhomx il-materjal biex jiċċellinġjaw sal-aħħar, però naħseb li ħajkunu hemm mal-ewwel 6 minn dak li qed juru r-riżultati li qed jinkisbu. Però naħseb m'hemmx dik il-forza dominanti s'issa fil-kampjonat Taljan. U dan huwa fattur pożittiv fl-aħħar mill-aħħar għal min iħobb il-futbol Taljan. Il-fatt li jkun hemm bilanċ jagħmel il-kampjonat wieħed aktar interessanti. Jien ovvjament qed għandi mhux ħanuża l-kelma xewqa, imma I am looking forward biex nara lil Juventus full team issetjati bis-sistema ta' Thiago Motta ħanara dat-tim sa fejn jista' jwassal. Jiena fl-opinjoni tiegħi mhux għax jien sapporta ta' Juventus ħanerġa' ngħidha ġifieri, però naħseb li bħala kwalità il-Juventus għandhom ħafna kwalità fit-tim. Ovvjament għandhom punti deboli li jridu jitranġaw, forsi
sa qabel l-inġeri ta' Bremer l-iktar punt deboli kien il-fatt li m'hemmx replacement ta' Vlahovic. Ġifieri semmu wkoll il-fattur ta' Bremer li qed jinħass u l-bieraħ inħassew fid-difiża. U naħseb li Giuntoli f'Jannar irid jara x'ħajamel biex jirreplaceja l-blata fuq wara. Però naħseb li tal-inqas ħanejdu hekk. Għal min bħali jżomm mal-Juventus dis-sena mhux qed ingergru li t-tim qed ikun difensiv iżżejjed, eċċetera, eċċetera. Għamilna lob bħalma minna ma' Stuttgart Ferrari ersaqna lejn l-asta ġifieri, però naħseb li it was a day off kemm min-naħa tagħna u wirja tajba kienet min-naħa tal-opponents. Però naħseb li għadu kmieni biex il-Juventus dis-sena jiċċelinġew bis-sejħet tal-kampjonat. Ġifieri jiena naħseb dis-sena hija dik is-sena bħalma semmejt l-ewwel tal-United season zero fejn ovvjament Diego Motta jrid jissettja t-tim. Min naħseb is-season li ġej il-Juventus mbagħad ikunu hemm biex jiċċelinġew bis-serjetà. Però all in all naħseb l-Interisti għandhom għalfejn jħossuhom naqra marikati li l-bieraħ fallew żewġ punti, speċjalment ta' ġew 4-2 minn fuq. Però naħseb il-logħba tal-bieraħ uriet ukoll id-difetti li għandu t-tim ta' Inzaghi u nistenna li ovvjament jekk verament Inzaghi huwa coach ta' livell bħalma ħafna jgħidu li hu fil-ġimgħat li ġejjin jindirizza dawn id-difetti jekk irid li t-tim tiegħu jerġa' jiċċelinġa l-kampjonat u jkun forza fiċ-Champions League. Mela, fil-fatt mela jien koħan saqsirkom di-domanda kemm intom sodisfatti bit-tim tagħkom. Imma inti Roberto antiċipajtni. Fuqek Antonello x'taħseb kemm inti sodisfatt bl-Inter? Bid-difiża żgur li le. Bid-difiża żgur li le. Kif qatt ngħid fil-punt ta' qabel qed naqraw goals, difeża ballerina u ma jistax ikun illi nibqgħu naqraw dan ammont qawwi ta' goals. Hemm il-fattur tal-injuries ukoll illi hija din is-sena kissirna ftit fuq dimma sodisfatt ħajdu minkejja il-fatt li qegħdin bi tliet attakkanti tista' tgħid. Jiġifieri biss nerġa' nsostni l-punt illi d-difiża hija inkwitanti ħafna fil-kamp ta' Inter u nisperaw illi is-soluzzjoni tinstab biex nerġgħu naraw d-difiża soda u kumpatta li rajna fl-istaġuni preċedenti. Karl, nista' naħodlok naqa' Of course, fidejk mexxi. Formu nistaqsi mistoqsija lil sieħ bil-Interista. Mela. Jiena qed insemmu d-difiża, però Antonello xtaqtek tgħaddi kumment fuq il-wirja tal-biera ovvjament ta' Sommer. Jiena ħanikkummenta warajk, però xtaqt nisma' l-opinjoni tiegħek l-ewwel. Iktar milli Sommer, iktar ħanejdu hekk. Jiena il-Sommer kont intih vot 6 fuq il-biera. Jiena iktar minn Sommer li kelli nilgħab blame game. Iktar inwaħħal quddiem Sommer. Pereżempju, gow minnhom Pavard fejn kien. L-ewwel gow. U mbagħad qed jgħid Joseph inqala Pavard u daħal Bisek. Diżastru. Tkun se jsaw ħarbat il-bastoni. Jiena Sommer naħseb li mhux ngħid ma kellux tort. Imma ma kellux tort daqs kemm kellhom irriparta quddiem. Jien fil-fema tiegħi. Jiena b'kull rispett ma naqbilx miegħek. Forsi l-ewwel gow warajt ma kellux tort, però t-tieni gow naħseb għaġġel bil-mod kif ħareġ minn ġol l-asta. U speċjalment ir-raba gow naħseb kien xutt li seta' jisalvah, ġifieri ma naħsibx li kien xutt daqstant b'saħħtu li ma setax jisalva, u ġifieri naħseb li l-bieraħ il-wirja ta' Sommer kienet komplessa fil-wirja li kellha d-difiża tal-Inter, ġifieri
Naħseb mhux id-difensuri biss għalkemm aħna d-difensuri kellhom nuqqasijiet kbar il-bieraħ. Fl-ewwel gowl kienu qishom statwi, litteralment, fuq l-inseriment li għamel McKennie. Fuq il-gowl ta' Yildiz, naħseb li Sommer kellu responsabilità speċjalment fir-reba' gowl bħalma fl-opinjoni tiegħi kellu responsabilità Di Gregorio fil-gowl ta' Mkhitaryan. Okay, kien shoot placed tajjeb, però naħseb li l-positioning tiegħu għal dak ix-xut ma kienx tajjeb għax ma kienx xi xut li ma tistax iġġibu, ġifieri naħseb Di Gregorio fit-tieni ħafa għamel żewġ saves mirakolużi fuq Barella u nsejt fuq min. Però naħseb fit-tielet gowl ta' Inter, fit-tieni gowl ta' Inter, naħseb li kellu responsabilità tiegħu, però ovvjament fl-aħħar mill-aħħar ħatmu perfett, ġifieri gowler l-iżbal tiegħu li tal-lider, għax ovvjament jissarraf gowl, ġifieri ma nistgħux nippretendu li ħadd ma jagħmel l-iżbalji, però naħseb li Sommer speċjalment bil-wirja tiegħu il-bieraħ kienet kemm xejn fjakka. Għax anke pereżempju fix-xut ta' Wea li semmejt l-ewwel der maħsud u ħabbu li l-ballun għaddaħħal kif ma lastax li kien il-ballun ġolla sta kien ikun gowl. Ġifieri naħseb li l-wirja tiegħu il-bieraħ kienet ftit deludenti. Infatti il-Gazzetta dello Sport tagħtu 5, jekk niċċekkjaw ukoll se tkun kont qed titkellem il-marki li nataw il-players biss overall Devray ukoll kellu vot 5, ħafna mill-difensuri lejlet much to be desired ma ngħidu hekk. Mela, kważi wasalna fl-aħħar fil-intervista żgħira tiegħi magħkom l-aħħar ħaġa nixtieq minn għandkom hija din. Għalli issa ngħaddu għat-tielet parti. Iż-żmien għajdli hi. Qabel nikkonkludu dil-fażi fuq il-futbol Taljan hekk ma jimpurtax taqt ngħaddi kumment fuq ir-Roma mhux biex iweġġek imma xtaqt. Nistgħu nħallu ħadd-tielet parti, Roberto. All right. Mela, ara, l-aħħar kummentiet għax ħajkun għalikom fejn tarakom f'Mejju. Ħalejdlek jien qabel tgħidli inti, ir-Roma b'dan ritmu naħseb ħanamlu xi waħda bħal tal-kuġini dawk imdorin jilagħbu f'kategorija żgħar nispera ma xi vudu fuq it-timijiet tal-kapitali li għaw Serje B. U niqafhem. Fejn qed tistenna li nara l-interess dis-sena nispera Champions, imma l-biża tiegħi hija lil Napoli kulħadd jaf kontempla tazzi xi sarra. Trofew huma nemmen li neħduh dis-sena, mhux se nispittaw żeru titoli. Jiena ngħid li l-Juventus bejn it-tieni u t-tielet post. Mela, nirringrazzjakom it-tnejn intom, ħadd pjaċir ħafna nikkonduċi din ir-roħna, grazzi Antonello wkoll tal-opportunità. Karl, Jekk Alla jrid, għajdli? għandu kun Mediaset għandhom vacancy għal preżentatur sportiv itħajjer. X'in ġenerus, ngħidlek ġejja xi waħda fuq ir-Roma mid-dera mela. Nirringrazzjak u nħeġġeġ lil dawk li qed iseguna biex issa nieqfu għal pawża pubbliċitarja dejjem napprezzaw jekk intom tgħinu lil dawn il-ħwienet għax bis-saħħa tagħhom ikun jissettilla dal-programm u narawkom iktar tard. Slim u saħħiet u grazzi. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok missierek
jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Mela, lura għat-tielet parti tal-programm Botta u Risposta, rubrika ġdida u multitazzjoni. Kull ma minna pratikament libna t-tieni u t-tielet parti tal-programm kif kienet isir qabel, l-ewwel bit-tal prinċipali u mbagħad ma jiġri kull ħanse jkun hekk laqgħa tal-kumitat ta' rispett affarijiet oħra, illu għandna affarijiet niddiskutu, jiġifieri, biss ngħidu welcome back il-Joseph illi jaġġejna qatt magħna, infakukom qegħdin live għal kull min xi intervjeni fuq temi prinċipali li se niddiskutu u l-ewwel tema illi ser nitkellmu fuqha hija il-futbol lokali. Għandna ħafna temi. Illum diskutu se nibdew pass pass u se nibdew naħseb bl-iktar il-riżultat illi għamel post matul din il-ġimgħa ġewwa Malta. Inħarsu naqra il-grafika tal-BOB Challenge li u kif qegħdin naraw Valletta jitilfu l-ewwel logħba tagħhom tal-istaġun tal-Xin Rainbows jirtħulhom l-iskorta u wieħed b'xejn, gol ta' Gabriel Menz f'66 minuta. Il-riżultati oħra li kellna minn dan il-kampjonat Pjata Hotspurs jirtħu 2-1 kontra Pura United, Liga wieħed St. Andrews xejn, Imdar 2 Marsa 2, Santa Lucia xejn, Kudja xejn, Sweden United 2, Senglia Athletic xejn, Sirens 3 b'tarpa wieħed, Zurich wieħed, Zebut Rangers xejn. Il-klassifika wara 5 slobiet naraw il-Valletta u Pjata Hotspurs jaqsmu l-ewwel post b'12 punt, Marsa Swieq u Tarxin 10, Zurich 9, Imġar u Sirens 8, Kudja 7, Bgura 6, St. Andrews Senglia Athletic 5, Zebut Rangers u Athletic 4, Santa Lucia u wieħed u Imtarpa xejn. U sab l-aħħar Karen, għanajdu hekk. Il-favoriti tilfu l-ewwel logħba tal-kampjonat.
Okay. Issa wara waħda tiġi tnej, wara tnej ġi tlieta li ċajta parti. Affarijiet daw li huma mistennijin fid-dinja tal-futbol. Per eżempju, jiena bqajt esterefat bl-erba' b'xejn ġewwa l-Bernabeu tal-Barċellona. Issa tkellmu fuq Asija tard. Ġifieri dik għalija kienet la notizja della settimana, imissa l-ħamrun drajna abdu jisu sensi la jitilfu. Il-belt ħadu l-mamudija tat-telfu kol, biss nemmen li u għalek huwa sabiħ il-futbol, fuq timtija fuq telfu s nitkellem x'badna peden, edin dizastru. Imma issa m'hemmx tagħmel issa naraw. U li jaħassa x'tim tar-Roma, skużawni isni qed noħroġ ftit mid-dwejjaq li għandi nħabba fihom, fl-opinjoni tiegħi ma narax daqshekk ħażin. Biss hemm Dabdobvik jekk isib timsura li jitimgħu sew jaqsam waħdu, imma ma nafx. Insomma. Fuq il-challenge li ħana tkellmu fisseb dettalji l-ġimgħa d-dieħla meta jkollna programma apposta biss Roberto ħames timijiet f'żewġ punti. Jidher li it-telli ħadd tibda issa. Jiena dejjem sħaqt li dal-kampjonat ikun wieħed bilanċjat, jiġifieri m'iniex sorpriż. Ovvjament m'iniex sorpriż laqqas li waslet l-ewwel telfa ta' Valletta. Għalkemm ovvjament hija l-ewwel esperjenza tagħhom li qed jilagħbu f'dal-kampjonat. L-ebda tim huwa unbeatable fid-dinja. Jiġifieri l-isem waħdu ma jrebħekx. Roberto, sorry tħaltlek hekk, I stand to be corrected fuq di. Bid-dovut rispett. Sorry ta' mhux għalik jiġifieri jidħalt, imma dik kulħadd qed jgħidu li l-Valletta l-ewwel darba u nixtieq xi ħadd sura jispjegana din x'inhi. Valletta dejjem jgħoddu l-kampjonati ta' timijiet oħra li kienu mill-belt, kienu jirrappreżentawhom mill-belt u jgħodduhom mal-kampjonati li rebħu. Issa dawn l-istess nies kif rebħu kampjonati, tirfu wkoll kampjonati, imma dejjem ngħidu li daw sempliċiment l-ewwel darba li tilfu l-belt nixtieq jekk hawn xi ħadd li jista' jgħidilna x'inhi eżatt l-istorja x'min jgħid fi u min jgħid va. Napprezza kieku. Naraw x'inhi ir-realtà. Din hija l-ewwel darba li l-belt waqgħu jew le. Il-belt meta Jinsa fejna f'jien iva. Jiena sa fejn ara li hu żgur huwa illi minn wara l-gwerra dejjem labu. Eżatt, ġifieri jiena minn għalihom wara l-gwerra law, qabel il-gwerra ma nafx futbol kien però wara l-gwerra law dejjem labu Premier, dejjem labu fl-diviżjonijiet il-belt. Infatti l-istorja ta' Valletta f'se propra kienet di. Kien hemm żewġ timijiet li jirrappreżentaw il-kapitali qabel l-1940 li kienu l-Valletta St. Paul's u il-Valletta United. Il-Valletta St. Paul's kienu ġew relegati mill-kampjonat dak ismin tal-ewwel diviżjoni 1939-40 qabel il-gwerra dinja Malta u Valletta United kienu rebħu l-kampjonat tat-tieni diviżjoni ta' dak l-istess staġun. Faqqat il-gwerra u mbagħad ġara is-St. Paul's u l-United ingħaqdu għal Valletta FC illi sar għandna llum il-ġurnata. Dika hija l-istorja sa fejn nafa jiena Kemm hu possibbli? ta' Valletta. Jew l-istoriku tal-futbol Malti li jista' jikkoredina. Ekku ħanejdlek kemm hu possibbli nistiednu xi storiku tal-futbol bħal ngħidu aħna s-Sur Baldacchino li dan kien jikteb anke fuq it-Times ħafna. Forsi naraw din l-enigma x'min jgħidlek hekk, min jgħidlek nixtieq li xi darba din tinqata' darba l dejjem. Skużani tajtilek hekk Roberto ta' imma Ma tkunx li ħażina għalfejn le. għajjejt ngħidilkom il-pura verità min jgħidlek waħda, min jgħidlek dit il-darba. Nispera issa ma jkunx hawn xi belti u nsib xi turuxma ta' dawk li mħażin, serħu raskom jekk taħsbu li tistriħu hekk billi tagħmlu lili minn nista' niddejjaq. Imma napprezza li di xi darba tinqatax enigmatika qiegħda għax jien nemmen jekk inħattmu nuri tiegħek ħanieħu t-telf tiegħek. Hekk taqblihom mhux hekk. Jiġifieri Ekku, jekk hawn xi jista' jiċċara dan id-dilemma u l-handball. Ħana ilbu naqra il-paġna u ser jekk kien hemm tim li kien kellu unbeaten run, ħana jgħidu hekk fit-challenge league illi tilifa anki fil-kampjonat amatorjali wieħed
kellna l-istess sitwazzjoni dan għaliex aktar kif qed naraw fil-grafika tilfu kontra Vittoriosa Stars 2-0. Ir-riżultat l-oħra li kellna Birżabuġa St. Peters rebħet 3-2 ma' Kirkop United, Luqa St. Andrews 3, Rabat 1, Mellieħa 2, Zejtun xejn, Ormi 3 Marsa Skala 1, Rendi 1 Gargur 1, St. Juan 5 Pembroke xejn, Xajna Tornadoes 5, Instincta St. Joseph 2. Il-klassifika fit-5 ġurnata tara Birżabuġa St. Peters u l-Vittoriosa Stars jitilgħu waħedhom forsi klassifika bi-13, għattart minn fuqa minn Luqa St. Andrews u Ormi bi-12, Terra Tornadoes 11, St. Juan 10, Mellieħa 7, Rendi u Kirkop United 6, Gargur u Pembroke 3, Zejtun Corinthians 2, Imsida u Marsa Skala 1, Rabat xejn. Joseph. Għattart Meluba, Vittoriosa jew Birżabuġa fil klassifika u anki jaw jidher li għandna telliqa taħra fl-Emitter 1. Ekku fil-fatt jidher li Birżabuġa u Victoria Hospers nemmen illi kienet mistennija kienu l-iktar ġusti favoriti, però qabel xejn Anton nixtieq nibgħati l-kondoljanzi l-coach ta' Birżabuġa Edward Tazzopardi li huwa wkoll ħabib tiegħi u ex-player tar-Rabat illi sfortunatament nhar il-ġimgħa li għadha ommu għadha kemm ħalliet din id-dinja, nibgħat il-kondoljanzi l-familja. Kondoljanzi estiżi wkoll fisem it-tim kollu tal-Kamra Ġus. Yes? Għat-taner qed Ma fimtekx. it-taner dak kien jgħidulu mir-Rabat dal Ejja mir-Rabat Edward Tazzopardi nafu ġifieri. dak kien miegħi l-ħanda jekk ma jimpurtax u napprezza jekk anke jien personalment nibgħatlu l-kondoljanzi u l-kuraġġ għat-telfa tal-Aziz ommu. Eżatt. Kif konna ngħidu Antonello, ovvjament il-coach ta' Victoria Hospers u anke Edward huwa coach bravu, coach illi l-unika coach illi wassal il-Kalkara biex kważi jiksbu l-promotion fil-First Division, coach la fil-players, coach li jmur tajjeb ma' kulħadd u jiena onestament nemmen illi għal-mod u d-dedikazzjoni ta' Edward nemmen illi Birżabuġa ħaqhom ikunu hemm. Fuq in-naħa Victoria Hospers timlera nirremaw l-ewwel timawċi illi qed jilgħab fil-kampjonat. Hospers qegħdin fl-Emitter 2 però. Eżatt qegħdin fis- Kontu kapitlu Emitter 1 qabel ma. Eżatt, skużani, eżatt, Birżabuġa jiġifieri jidher li ħajkun tellieqa interessanti ħafna u wkoll jiġifieri jidher ukoll li hemm timijiet oħrajn li qegħdin fit-tellieqa ġifieri nsemmilek pereżempju ħadd-Tart, tista' li ħadd-Tart ġifieri għalkemm ġew magħluba xorta ma tistax tarmihom. Jiena kulħadd jaf li jiena involut fir-Rabat. X'inhu jiġri? Onestament x'inhu jiġri naħseb jidher li t-tim għadu ma qabadx, jiena naf ċert li l-coach qed jagħmel l-almu tiegħu Charles Borch li nsellimlu minn hawnhekk, jiġifieri għandna ħafna players żgħar Antonella qed nibnu proġett bil-mod, ovvjament s'issa labna mal-iktar timijiet b'saħħithom li hemm fil-klassifika bħal Ormi, il-Rendi, l-ħadd li għadha kontra ħalluqa. Jiġifieri mhux mument sabiħ, però nemmen illi qed naħdmu biex nielbu din l-isfida, plus ukoll illi din is-sena għamlu ħafna debut tagħhom ukoll players mill-iskwadra tal-Miners. Mela, nibqgħu niżlin l-isfel l-kampjonat amatorjali 2 u ta' min jirrimarka li Victoria Hospers kissru rekord lokali l-bira wara rebħa ta' 5-0 miqsuba kontra Dingli hekk kif huma rebħu l-20 logħba konsekutiva fil-kampjonati. Nifirħu lil Victoria Hospers illi maddejjin ukoll minn proġett interessanti ħafna, Victoria Hospers ukoll tidinjhom f'dan il-programm. Wara l-programm tal-lejla ukoll ikollna aġġornament dettaljat tal-lobby kollha li kellna mill-Emitter 2 hekk kif illum kien hemm l-aħħar żewġ lobby. Nitilgħu fuq din id-darba għall-Kampjonat Premier, Roberto Hamrun, it-tielet logħba konsekuttiva li tilfu kontra Slima Wanderers u jekk qed nsemmu semmejna Ten Hag li kien taħt pressjoni, hemm diversi coaches oħra li jinsabu taħt pressjoni. Alessandro Zinnari ma naħsibx li huwa inqas sa fil-fatt Hamrun inqabżu minn Mosta
ukoll, anzi qabel ma nisimgħu tiegħek fuq il-kwestjoni ħamru nagħtu ħarsa l-klassifiċi u r-riżultati tal-Malta Premier League. Floriana 3 Balzan xejn, Gżira xejn, Bil-Kara 1, Hibs 2, Melita xejn, Mosta 4, Zabbar St. Patrick 2, Nashar Lions xejn, ma jistax loħ xejn, Simo Wanderers 1, Hamrun Spartans xejn. Klassifika Bil-Kara 25, Floriana 19, Simo Wanderers 18, Highbrain 17, Mosta 12, Hamrun Spartans u Gżira United 11, Melita 9, Marsa Flokku Balzan 8, Nashar 7, Zabbar St. Patrick 4. Qegħdin naraw Hamrun issa verament qegħdin borderline top 6, Roberto. Jina, il-ġimma li għaddit kanna l-ħabib tagħna Viktor Kassar magħna. U dan semma li meta jinsaqsejtu jekk hemm xi ħsieb li Hamrun ibidlu it-tmexxija tat-tim u qal li l-evalwazzjoni ssir fl-aħħar tal-istaġun. Però b'kull rispett, jiġifieri lej Viktor u lej il-Kumitat Ħamrunis naħseb li din l-evalwazzjoni tissir issa għax ħajkun tard wisq biex Hamrun jirpiljaw mid-diżastru li għaddej minnu bħalissa. Ġifieri jiena naħseb jien konċettiku mill-bidu dwar dan il-coach għalkemm ma nafux personalment, però konċettiku. Naħseb li s'issa he didn't prove himself. Issa rispettivament jekk kienx hemm tnaqqis fil-budget mill-istaġun li għadda, eċċetera, jiena xorta nemmen li l-iskwada ta' Hamrun hija waħda b'saħħitha. Jiġifieri xi ħaġa ħażina hemm żgur. Fi kliem Viktor biex nikkwota kien semma li ma jaħsibx li huwa l-coach il-problema, però naħseb li meta tim jitlef u jġib daw it-tip ta' riżultati naħseb hemmhekk ikun hemm bżonn evalwazzjoni fid-dettall ta' dak li qed iwettaq l-istaff tekniku u jekk hemm bżonn issir bidla biex anke tiddaħħal motivazzjoni ġdida fid-dressing room, tiddaħħal forsi ftit aktar għaqda, aktar armonija f'mument daqstant diffiċli. Meta tim bħal Hamrun li huma champions renjanti ikun qed ifalli l-għanijiet kollha tiegħu tal-istaġun. Ma niftakru li Hamrun dejjem blajta kemm ilhom taħt it-tmexxija ta' Joseph Portelli li ovvjament l-għan tagħhom huwa li xi darba jikkwalifikaw għal gruppi ta' kompetizzjoni Ewropea. U mhux tal-li ġara hekk, tal-li ovvjament fallew mill-ewwel. Jiġifieri barra dak il-falliment qed ikun hemm falliment issa fuq bażi lokali fil-kampjonat għalkemm wieħed jista' jargumenta li bis-sistema ġdida ovvjament dak li qed isir bħalissa kapaċi jkun irrelevanti għall-andament tal-bqija tal-istaġun, però naħseb li jekk jgħidu nkunu fattibbli, naħseb Hamrun, speċjalment l-amministrazzjoni tal-klabb, titpoġġi bil-qiegħda, tagħmel il-homework tagħha u tara x'inhija l-aħjar deċiżjoni li trid tittieħed biex dan il-klabb u dan it-tim ibiddel ir-rotta li qabad s'issa f'dan l-istaġun. U żewġ probit li fadlilhom Hamrun biex jgħaddu l-ewwel fażi tista' tgħid li huma konfronti diretti li misshom ma' Saxlot u mbagħad ma' Gżira United. Interessanti naraw naqra l-Spartans jagħmlux mal-ewwel sitta. Kajl, nhar il-ġimgħa però konfront interessanti ħafna fin-naħa ta' fuq tal-klassifika din id-darba Floriana kontra Sliema Wanderers. Il-derbi l-antik ta' Malta. Ġifieri anke jien niftakarni meta kont immur ma' missieri, niftakarni meta konna ħankun ħalaqbu speċjalment mal-Furjana u ma' Sliema. Il-Furjana dak iż-żmien Alla jħaffirlu kellhom tim skwadra ta' vera bil-mibki goalkeeper David Clewitt. Niftakar Sliema wkoll kellhom tim tajjeb, kellhom center forward Suda. Niftakruh? Iva. Ġifieri kienet tkun dejjem partita, ġifieri u timijiet dejjem armati. Sħassra li Sliema ma reġgħu ritornaw kienu waqgħu dal-aħħar biss huma ġiex timijiet li tista' tgħid dejjem kienu hemm
u kompetizzjoni ħarġa bejnietom, ġifieri quddiem kellhom timijiet mhux ħażin. Għax niftakar il-Furjana wkoll kellhom il-Johnny Buttigieg, ġifieri dejjem kienu hemm u timijiet tajbin. Issa, rivalità antika mela, Sliema u l-Furjana mela. Il-Furjana naraw li is-sena l-oħra kienu għalija jiena contenders qawwijin tal-lig, ma nafx ġara, ġifieri għax dawn l-lajbira dejjem fuq u meta ġew assjonnu għalaw tidwira manja u naraw il-Sliema. Sliema li jiena għalkemm hawn minn forsi qed jitlaras minnhom jien nemmen li jekk hawn teams li jistgħu jikkontendu għalik ngħid huma il-Birkirkara bħalissa fl-opinjoni tiegħi m'hawnx tim bħalhom u mbagħad nara m'għandek isur ċirku ta' teams li format mill-ħibs, Sliema l-istess Florjana u għalkemm ngħid l-affarijiet u hawnhekk ma naqbilx ma' Roberto, ħamru mhux qegħdin hemm u għaddejjin minn xi ħaġa ħażina ngħid ħamru ħerġgħu jkunu hemm. Ifhimni, biss ma' Roberto naqbel ħaġa li fl-opinjoni tiegħi ġifieri nemmen li l-coach ta' ħamru mhux daqshekk idoneu għall-filosofija ta' ħamru. U nemmen li ħadd tkun logħba sabiħa, logħba ta' il-ġimgħa li ġej fis-sitta ġewwa il-ground tal-ħibs ġewwa Tony Bezzina Stadium din ħadd intlab, nemmen li qed nistenna logħba li tista' tmur kull naħa ma kellek tgħid li kellek titfa' beċ tgħid, ngħidlek tiġi draw. Draw żgur jgħin il-Birkirkara ikomplu javvanzaw. Minn Malta għall-Italja. Joseph, ma tidħol naqra aktar inti sta fil-kredu għaliex ħan nitkellmu naqra fuq daw l-aħħar ġranet li kellkom il-Milan qabel xejn. Bologna Milan tħasseb minħabba l-Maltem, imma naf li kellek tgħid xi ħaġa fuq din il-logħba. Jiena Antonello nitkellem Awkar. Elabora. Jekk nista' ngħid xi ħaġa jien Antonello, insaqsi ħabibna Joseph, ġast minuta. Veru smajt tidħal part-time ma' Peter Tarrabat? Peter Tarrabat? Li biex id-dajes. Tal-Bologna tassew għax. Paolo Tarrabat dak. Paolo, sorry, għandek raġun. Lapsus tal-isem. Eżatt, le, jiena nsalmu l-Paolo, miskin daħal fil-kredu għax għasqat ma stennejta. Le, jiena għalija ġifieri ġrat l-ikbar pastazata li għalġat fil-futbol Taljan ġifieri. Naħseb jiena jekk Bologna ma ridux jilagħbu jew hekk għalija il-Milan kellhom jieħdu 3 punti fuq il-mejda. Però naħseb mhux naħseb insomma kważi ċert anzi illi mid-djera hemm ċertu affarijiet illi qegħdin isiru biex jgħinu n-Napli. Fosthom eżempju anke l-fawl li għamel Di Lorenzo fil-logħba kontra l-Lecce, jiena lija ġifieri mela f'Bologna biex nifhmu qalu li tħasseb tħabba l-maltemp. Mela, tal-mutur li sar, il-primavera labu kien hemm xi xogħol trakotti saru wkoll daf kollha f'Bologna u mberikala għax il-ground tal-Bologna qiegħed. Din miexejn jiena m'għandix dubu minna fil-futbol Taljan sew nemmen li. Sa tlabet ġokoma l-logħba. Eżatt, sa tlabet ġokoma u anke ġo Empoli ġifieri kien hemm żewġ options, però il-fatt huma li Milan kontra Bologna kien ħajkollhom ir-Reinders u Teo Hernandez sospiżi u x'kombinazzjoni vvintajna xi ħaġa meta l-logħba ta' wara kien imiss kontra Napoli. Jiena m'għandix dubju li din kienet farsa ta' Aurelio De Laurentiis u onestament naħseb illi dwar dak li ġara blaħ fid-derbi d'Italja ukoll naħseb kien hemm affarijiet illi saru biex jiffavorixxu n-Napli, ġifieri jiena Għalfejn taħseb li il-postponiment kienet farsa orkestrata minn De Laurentiis. Interessanti nisma'. First of all, naħseb Antonello, naħseb kienet ċara illi Reinders u Teo Hernandez mill-laqwaġ players li għandhom il-Milan kienu ħajerġgħu jirritornaw kontra Napli. Ġifieri kienu ħajtlu b'saħħa kbira. Issa x'kombinazzjoni ħassarna l-logħba meta eżatt kien imissna
man Napli. Ġifieri ara x'dubju jifdal illi De Laurentiis ma daf fis-sim nieħru min jaf il-futbol Taljan. De Laurentiis kulħadd jaf illi xi kultant huwa bniedem wajs u jaf minn fejn għandu jgħaddi u biex ġifieri huwa bniedem li għandu s-saħħa u meta ngħid hekk dawk li jfhmu l-futbol Taljan naħseb jafu fejn irid nasel. ċkembri hawnhekk qiegħed jitfal ħatab fin-nar fejn qed jgħidilna ħares lejn l-istorja u tinduna l-kull meta għadu li kien Napli dejjem favur mar ħawġ bekina. Fuq l-ewwel kampjonat żgur li ma nistgħux ngħidu hekk. Il-kampjonat 86-87 Napoli rebħuh minn ebda favuri. Ma jidhirx li ta' kontroversi partikolari, anzi pjuttost it-tim li suppost kellu jisfida lil Napoli Inter tilef qalet u ġbejna ngħidu l-Malti f'Marzu tas-87 meta rebħu l-konfrontiet kontra Napoli imma tilfu kontra Milan u kontra Roma ġidlu kruċjali illi fit-tema tiegħi swew il-kampjonat dak l-ewwel tim Trapattoni. It-tieni skudetto forsi tista' tissemmi l-famuża Munita tal-Emaw. It-tielet skudetto x'favuri kien hemm Mark, forsi telabora l-għala. Le kien Antonello kien hemm ħafna favuri ġifieri niftakar darbak minn istejjer żball jalla kux kontra l-Inter jew kontra l-Juventus kien hemm eżempju dakinhar id-defensur tan-Napoli kien hemm dak il-Ġappuniż kien minġa niftakara ċara kien ta' daqqa ta' siek minn istejjer żball lil Lautaro Martinez u ukoll kontra Milan fl-ewwel logħba Napoli kien irbħu temp kien ingħata penalty illi Krunic kien laqat il-ballu meta fil-verità il-VAR ġabet għalik laqat saqajn kafax karella ġifieri iva naqbel mal-ħabib tagħna Mark Xkembri illi Napli qatt kważi ma rebħu tazza li tista' tgħid għax kien l-unur tagħhom. Dejjem naħseb kellhom il-backing kif derċar illi qiegħed ikollhom il-backing. U x'inrajt nerġa' ngħid forsi jista' jikkoreġini Roberto u inti jiena l-bieraħ x'inrajt ċertu chances li bdew fallu speċjalment Inter naħseb hemmhekk ukoll jidħollok id-dubju jekk kienx hemm xi ħaġa mkefxa fil-logħba wkoll. Jien ma naħsibx ħanajtek. Jiġifieri, Milan Napoli għada. Ifhimni, ovvjament jiena nemmen fit-timtien nemmen li kapaċi nerbħu speċjalment li ħankunu home, però kif ġiet issa tajjeb ngħidu wkoll li għadu kemm ħareġ li weġġa' gabbja wkoll Napli ħajkollhom xi plejer li għandu ismu ma jdurlix onestament. Nemmen li ħadkun li mhux Kvaratskhelia. Plejer li ġiet is-sena magħhom hemm minuta. Ħalli nikkonfermaw naqra eżattament minnu. Tajb ukoll niċċekkjaw naqra ukoll kan fuq dina l-istess logħba imbagħad ukoll qegħdin niċċekkjaw il-Lobotka u Spinazzola li għandhom niqsin. Eżatt, għal dak Lobotka u Spinazzola ġifieri. Aħna għandna l-gabbja ta' Hernandez u Reinders u Ibrahim ukoll ġifieri bażikament in-Napli l-Lega ġabitilhom il-Lega kollox wartu żgħar. Nittama li għadha jekk jerbħu l-Milan nemmentu li tkun saret ġustizzja ma dal-każ ikraħ laqat ġara fis-Serja A fl-Italja. Mela, biex nagħlqu. Ġus, kemm naddilu kumment imma da mal-Milan nsejt x'kienu jagħmlu Galliani u Berlusconi ħanina dinja. Imma però Robert, però Karl kellhom timijiet tajbin ukoll ma tistax tgħid il-lilja. Meta le ma jiena kulħadd jgħid għax Galliani u Berlusconi kienu ħawdu. Semmulu episodju wieħed jew storja waħda li kienu ħawdu. Ma jiġifieri temmen ma ħawdux. Qatt ma kien hemm dik il-prova l-unika dirigent li ħawad biċ-ċert kien Molġi li spiċċa tefal Juventus fis-Serja B. U dik kienu ġew kastigati. Jien dak it-tip ta' bniedem li anti-Juventin, imma li hija ma jħu għalih ħadd li x'sar l-Italja waqgħu l-Juve B. Kummedja kbira kienet ta' Calciopoli u mbagħad l-Inter waqgħuhom bir-rispett kollu lejn kulħadd. Biex ħadu tazza l-Inter, għax kieku qatt ma kienu jieħdu tazza, ġifieri jinti anka tagħna martum Rolex, ma kont l-referi kolli franka xi 10,000 kieku, konna kwista wieħed. Kulħadd ħa nagħmlu hekk.
One, jien korruzzjoni kontrija from A to Z. Ma naqbilx magħha. Imma l-Italja u il-pajjiż li hu pajjiż moni rikkezzi naturali, rikkezzi li għamilhom il-bniedem u pajjiż fallut. Enigma ta' vera di jena f'ħajti. Jiġifieri il-futbol Taljan għamlu kif nagħmel jien, ara hu pjaċir imma għadha jesbaħ ukoll, imma toqgħodx tgħid inti bħala Milanist u għalik. Le, ma ismani, jekk forsi qed tgħidu Galliani u Berlusconi ħawdu żgur qatt ma ħawdu f'każ fil-beraħ daqshekk jiġifieri li ġara dal-weekend. Issa x'kien hemm minn taħt qatt ma jaf, imma qatt ma niftakar li kien hemm każ li fil-beraħ daqshekk minn kull tim jiġifieri ta' mhux min-naħa tal-Milan biss. X'taħseb Roberto? Jiena nemmen li t-timiet il-kbar b'xi mod jew ieħor kollha ibillu fl-ilma mbielek, jiġifieri ħadd mhu qaddis, ħadd mhu verġni, meta riedu sabu ma xiex jaqbdu ma' Moġġi, għax Moġġi dak iż-żmien beda jiddomina l-futbol Taljan. Kien hemm ovvjament interessi partikolari biex jagħmlu dil-biċċa xogħol. Però nemmen li l-ebda tim u l-ebda klabb la fl-Italja u fl-ebda pajjiż ieħor fid-dinja. Right? Ma huwa verġni. B'xi mod jew ieħor ikun hemm xi ħaġa, speċjalment f'dawn l-aħħar snin meta faqqa l-boom tal-betting. U għalkemm forsi ma naqbilx miegħek li l-bieraħ il-logħba tal-bieraħ Juventus Inter kienet b'xi ħaġa biex tagħti vantaġġ De Laurentiis, aktar ngħid li kien hemm xi ħaġa fil-forma tal-betting għax min qatt basar li logħba bħal dik tispiċċa 4-4. Right? Jiġifieri però insomma ma naqbilx dal-argument għax ma nispiċċaw qatt. Jiena ħanejdlek ma nemminx li qed isiru xi favuri min-naħa tal-Lega Taljana għal De Laurentiis, anzi De Laurentiis huwa meqjus bħala għadu tagħhom. Jiġu tantx jieħdu pjaċir li dal-proxmu it-tim tiegħu jirbaħ l-unuri biex inkunu suġġettivi issa. Però min-naħa l-oħra ejja nkunu realistiċi, inti semmejt li ħajkun hemm Theo Hernandez nieqes. Naħseb jien f'dal-istadju ħer ikun nieqes Theo Hernandez għal affarijiet negattivi li qed jagħmel f'dal-istaġun, naħseb ħer ikun nieqes fl-logħba daqshekk importanti. Meta speċjalment li għamel ħażin meta offenda lir-referi ġifieri kontra l-Fiorentina ġifieri hemmhekk żbalja bdibla. Mhux hemmhekk biss, Joseph, anke l-fatt li qabad u marjat il-penalti meta ma kienx hu l-penalti taker. Dik ukoll dik kien żball. Spinta lill-coach, ġifieri jiena naħseb ħanejdlek dis-sena il-Milan l-iktar żewġ liabilities li għandhom huma Hernandez u Leao. Leao kulħadd jgħid kemm hu plejer kbir, però mbagħad fis-sija tal-profa dejjem ifalli. Hernandez jew kibritlu rasu jew irid jitlaq jew ma nafx xiex, imma dak jaħseb li hu li xi alla li jista' jagħmel li jrid fit-tim li jilgħab kif irid, jiġifieri jiena ħanejdlek f'dal-istadju b'kull rispett lejk li inti żomm mal-Milan, però jien kieku jiena qiegħed fl-administration tal-Milan, it-tnejn li huma l-ewwel offerta tajba nbieħhom. Għax daw qed ikissru dressing room, sfortunatament. Jiġifieri jiena jien ħanejdlek jiena dejjem il-kunċett tiegħi kien ma nkun ostaġġ tal-ebda plejer. U min hu jista' jkun l-iktar plejer l-aqwa plejer fid-dinja. Ma trid tkun ostaġġ ta' ħadd. Jekk ma tilabx għat-tim, jekk moħħok biex tidher biss, aqbad, ippakkja u itlaq. Full stop. M'hemmx tidwir mal-lewża. Jekk il-Mina ħajqogħdu jilaquhom, da dejjem Leao għax iriduh il-PSG, iriduh hekk u għax jiswa tant, x'qed jagħmel speċjali Leao. Le, dis-sena onestament ma tantx kellux staġun tajjeb. Theo Hernandez nemmen li ħademna iktar minnu. Ma naqbilx li għandek tbieħhom it-tnejn. Imma ħanajdlek, Joseph, plejer tajjeb ikun tajjeb kemm fit-talent u kemm fil-karattru. Jekk għandu l-karattru infotti ħalli ma nużax kelma oħra, mhuwiex plejer tajjeb, I'm sorry. Maradona, l-aqwa plejer li qatret id-dinja, għat-talent li kellu l-karattru tiegħu infotti. Kemm damet il-karriera tiegħu? 4 snin ma' Napoli.
bqija spiċċat. Alright, ġifieri jien anke pereżempju De Laurentiis, ħantik eżempju bid-De Laurentiis li semmejnieh. Mela da kellu l-Osimhen li da sploda man Napli. Alright, baqa jimpika li jrid il-release clause tiegħu, ma nafx kemm il-miljun kienet, spiċċa ħaxħa, kellu jibgħatu on loan ma' Galatasaray. Dak kieku ġie għalih tim bħal Paris Saint-Germain, bħal Chelsea, u ta' 80 miljun li kienet somma fl-opinjoni tiegħi tajba, nissu qabadu għallu tlaq ċaw. Biex issa da spiċċela flik ta' livell baxx, il-valur tiegħu naqas, m'għadniex nisimgħuh fil-headlines, għax ovvjament it-Turkija ma jsegwux fil-kampjonat. Jiġifieri daw huma żbalji li l-administration jagħmlu, anke pereżempju ta' Kvaratskhelia, qed jimpika ma jbijawx għax jridu jġedded il-kuntratt, imma da jista' jqogħdlu hemm ma jġeddidx il-kuntratt kif jiskadilu pup jitlaq b'xejn. U jkun tilef kollox. Ara jiġifieri jiena ngħidlek jien nemmen li tim tajjeb jilab u jirbaħ anke bir-reserves. Right? Jiġifieri għax ħajkollok il dak nieqes u ħajkollok il dak nieqes. Irrispettivament minn ħajkollok nieqes, jekk hemm laqda fit-tim, it-tim jirbaħ xorta. Għax il-kollettiv jipprevali fuq il-personali. Right? U jien nerġa' ngħidlek, dis-sena Hernandez u Leao huma liabilities mhumiex assets għall-Milan. Iktar nippreferi Gabbia għax Gabbia tikollu staġun tajjeb. Le, Gabbia tkollu staġun tajjeb, jiena onestament naħseb Hernandez l-ewwel qed biex miegħek li jrid titlaq għax qed jaħdu biex iġeddulu l-kuntratt. Jiena naħseb aktar il-problema hija Rafael Leao din is-sena, però jiena li qed nitkellem fuq dal-punt huwa Roberto dwar dak li ġara, dwar id-deċiżjoni li ttieħdet fil-weekend li għadda li kwart li l-logħba tal-Bologna ma saritx, speċjalment għal xejn u bla ma trid inti tdaħħal id-dubju f'rasek li tgħid tisma'. Ma ħanajdlek Joseph. Jiena u inti nsegwu l-futbol Taljan bħalma jsegwih Karl, bħalma jsegwih Antonello, bħalma jsegwuh minn tisegwina, kulħadd jaf li l-FA Taljana hija farsa aktar mill-films li ħadem Fantozzi. 100%. Right, jiġifieri hija farsa snin, jinbidlu l-uċuħ, baqgħet farsa sissa u hekk ħadibqa'. U futbol Taljan b'hekk ma jista' jkun fil-livell ta' kampjonati oħra għax jekk mhux ħajtranġaw mill-FA, farsa ħatibqa'. Full stop. Tantu hekk illum kont qed titkellem mal-istess ma' ħabib tiegħek fuq dan is-suġġett tal-futbol, kemm ilna ma naraw plejers kbar, plejers ta' livell li jmorru jilagħbu l-Italja. Mid-disajnijiet. Ovvja. Għalfej, number one finanzjarjament mhux aġevolati bħal huma l-Ingilterra, pereżempju. U tu anka l-lob li hemm, jiena ma nafx semmejniex, però kien hemm intervista mal-coach ta' Liverpool li semma fuq Chiesa, għalfejn mhux qed jilagħbu fejn taħallih barra, għal da mhux qed ilaħħaq mal-intensity li hemm fl-Ingilterra. Għal da ġej minn kampjonat low intensity, kif ġiegħu ma qabad ċert. Issa dak Chiesa da li huwa kien meqjus wieħed mit-top players li produċa l-futbol Taljan fl-aħħar snin. Jiġifieri aħseb wara kieku imorru players oħrajn kif ħajaqbdu jilagħbu l-Ingilterra. Inti nagħmlu differenti, inti semmejt punt. Jien ħansemmilek punt differenti. Għalfejn il-klabs Ingliżi rari imorru għal plejer Taljan. Għax ma jaqbadx. Għalhekk, għax il-plejer Taljan mhux imdorri jilgħab f'dik l-intensità ta' futbol. Tonali, to be honest, l-aħħar Tonali u Naħseb fil-qosor iridu nagħmlu. Le, jien onestament kif qal tajjeb Roberto ġifieri fl-Italja hemm appatija u burokrazija kbira anke biex tim jibni l-istadium tiegħu stess ġifieri, u naħseb kif qal tajjeb Roberto jekk xi darba rridu nerġgħu naraw il-futbol Taljan f'livell għoli bħalma kien fid-disejnijiet nemmen illi l-affarijiet għandhom jitranġaw mis-saf ta' fuq ġifieri mill-Lega jew mill-FA jew mill-FA Taljana. Roberto 30 sekonda fuq il-klassiko, letteralment 30 sekonda. Barcellona jumiljaw il-Real Madrid tal-istilel, il-show ta' Lewandowski, Jamal ukoll irnexxu li jiskurja, naħseb ħadd ma tenna da din it-tidrisa il-Barcellona u l-istilel ta' Ancelotti. 30 sekonda, Roberto. Għax il-futbol mhuwiex dak li jintlab fuq il-PlayStation.
ma jfissirx li għax inti tġib l-ismijiet ħadd irbaħ bil-fors. U naħseb il-Barcellona tawna prova li meta inti jkollok tim kompatt, organizzat, sistema tal-logħob u bi pjan tattiku kapaċi tikseb riżultati li forsi ma jkunux mistennija. U jiena hekk biex nagħlaq semmejna Ten Hag fuq id-diżastru li jagħmel, tajjeb li nsemmu the other side of the coin x'qed jagħmel tajjeb Flick mal-Barcellona. Coach li tkeċċa fl-opinjoni tiegħi b'mod inġust minn Bayern Munich qed jagħmel affarijiet eċċellenti s'issa ma' Barcellona. Mela, grazzi lil Roberto Carlo Joseph tal-programm eċċellenti li kellna illum. Grazzi kbira wkoll fuq il-sponsors tagħna, Michael's Butcher tal-Hamrun, il-Katalan, The Barber Room u Beauty Wisdom. Inħeġġukom biex tużaw is-servizzi ta' dawn is-sinjuri illa li kien direttament ukoll tkun qegħdin tgħinu il-Kamra Sportiva tkompli Antonello, nista' interrompik? tagħti kontenut iktar interessanti milli qegħdin noħorġu, Roberto fil-qosor. Lex, l-ewwel kont se ngħaddi kumment fuq Roma ma tajtniex ċans ngħaddi, jekk nista' ngħaddi minuta kollox biss. Għax niskadilna għalhekk. Minuta biss, jien kull ma ngħid huwa dan. Roma huma xempju ta' kif jitmexxa l-futbol fl-Italja. Administration Amerikana li ma tifhimx fil-futbol u kisret klabb bi storja kbira. Hija ħasra, ħasra u ħasra. Tajjeb wisq, mela biex inkomplu wkoll nagħlqu il-programm, programm minn hawn nsibu fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant ninsew taqsu klik is-subscribe ħalli ma tinsux fejn il-kontenut kollu li noħorġu minn ħin għal ieħor. Infakkarkom ukoll il-programm li jmisser jkun għada fis-7 fejn ser inkun qiegħed xandira rrekordjata nagħti ir-reazzjoni tiegħi għall Grand Prix tal-Messiku illi kellna l-bieraħ, Grand Prix illi reġetrat il-Ferrari trionfa, imma forsi nitkellmu għada fis-7. Il-ġimgħa d-dieħla il-pjanu li niddiskutu Manchester United, Chelsea u l-BOV Challenge bħala temi prinċipali tal-programma daqstant. Nagħmlu appuntament magħkom għall-ġimgħa d-dieħla, jien Roberto Joseph u Karl. Il-lejl tajjeb, ħudu ħsieb u narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Katalan, Michael's Butcher tal-Hamrun u The Barber Room.